Nittefaw ngħidu kemm għall-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna? Mela, Ton, isma sħabek xajtulek, Elton Ton, għax iż-żabbarin xajtulek. Elton, it-tifel tal-ħajjat. Tifel ta' ħajjat? Aha, x'missir ħajjat. Sewa xi kwalità ta' ħajjat, Mandalori, ħwejjeġ. Le ħwejjeġ. Imma jagħmel minn kollox, hu bnadar. Il-biesi. Għandu vena artistika, missierek? Jifimni fil-qasam tiegħu veru tajjeb. Ħajjat prim. Naħseb dik l-arti tiegħu u kien idoq id-drums qabel meta kien żgħir. Ġifieri kellu dil-ħajra li esplora d-dimensjoni artistika tiegħu. Żgur u kellu wkoll ifimni u dejjem xtaq jitlaq il-barra minn Malta, l-Ingilterra, xtaq jgħix Londra u il-mami dejjem xtaqet Malta u tgħix mal-familja. U naħseb hemmhekk kellhom collision. Interessanti. U ovvjament speċa di urittanti li tixtieq l-avventura li minn ġdudna. Żgur li għax jien niftakar li minn meta kont żgħir, kont tifel, niftakar nara kellna ktieb fuq it-tribes. Dejjem inqalleb fih, dejjem nara dawn l-istampi interessanti ta' tribujiet differenti u dejjem ngħid kemm nixtieq immur indur id-dinja kont tifel ċkejken. U niltaqa' ma' dawn it-tribes u kont nara nies iduru, backpacking fuq il-ġibs fuq it-television, jien rrid immur. ċerta esperjenza Rid esperjenza. U l-tqajt ma' qatt ta' tribujiet differenti, kemm fl-Amerika t'isfel? U hemm partijiet oħra fid-dinja li żort s'issa l-esperjenzi tiegħek il-biċċa kbira tiegħek. Hemmhekk. Mhux kompletament huma. South America, fimni fl-Ewropa, kont chef, fl-Europa banda u chef, South America tribes. Tal-ġen. U partikolarment esplorajt l-iktar nofsenar tal-Amerika, bil-Malta, l-Amerika tisfel. L-Amerika tisfel. L-Amerika tisfel, tiġi nofsenar ta' Malta hija tal-Amerika hija ġaġa. Sa' lex, nofsenar huwa South. Ma nafx, u hija, mela, ma qed niftehmu. L-pajjiżi żort. Bdejt bil-Brażil, bdejt bil-Karnival, u mbagħad bqajt nieżel għall-Arġentina, Bolivja u mort il-Peru. Jien l-idea kienet li nagħmel South America kollha. U nispiċċaw naqsam l-Amazon bil-boat, kienet ħatoqgħod li xi 6 ġimgħat straight trip minn fejn kien dak mhux Ecuador. Minn Kolombja għall-Brażil. Hemm boat ta' 6 ġimgħat. Mela, jiena nixtieq nagħmel bħal matlek qabel ma tlaqna huwa li speċta nistudja naqra l-biografija ta' tifel minn ħażabbar li ġej minn familja pjuttost naf komuni, normali, Maltija, l-speċa l-esperjenza tiegħek f'dak ir-raħal fil-banda kif bdejt tiskopri l-istrateġiji tiegħek ta' kif iġġib ruħek mad-dinja, speċta kellek ċertu reputazzjoni, ma mbagħad permezz tal-banda sirt iktar impenjat, insomma, u eventwalment skoprejt li xtaqt issir xef, però mbagħad hemmhekk ħassejt li sibt l-iskop ta' ħajtek anka meta wasalt fl-apiċi ta' xi tfisser li tkun xef, I guess. U mbagħad biex bdejt iżżur dawn l-inħangu li nitkellmu dwarhom. Però qabel kollox nixtieq nibdew b'dik il-ġraj li kont għatli ta' meta ltqajt mal-mewt. Mela le. Tlaqna minn hemm. Mela qabel nibdew minn hemm. Hemm l-aspirazzjoni tiegħu wkoll tal-li ġejtaw illi this session tkun taġid għal min qed jisma' u li x-xewqa li nkunu taġid għan-nies ta' madwarna u għan-nies kollha titla' f'moħħna u ġa qalbna. Jiġifieri nixtieq li permezz tal-istejjer tiegħi forsi xi ħaġa minn din toħroġ. Mbagħad ħansaqsik aktar dettalji dwar dak għadek kif għad? Tlaqna bl-istorja. Mela l-istorja. Trid id-dettalji kollha? Għalek qegħdin hawn. Mela dak hemm kien it-tieni sena
illi kont qed infitex healer. Għax ftit qabel kont smajt illi il-healer li kont qiegħed miegħu tifel tiegħu kien qed jabbuża mit-tfajliet. Kellu ċans u jiena meta kont hawn Malta kont inżomm ir-radar tiegħi għaddej ukoll South America. U speċjalment għax kelli it-tfajla illi ridet tmur titla' miegħi South America kellha herpes u għettela forsi tfiq hemmhekk. U kienet għalt li l-ek bis nafda. U jien ħassejt responsabilta kbira illi isma' din il-persuna tafda ħajjita fuqi u għandi nkun vera responsabli. Isma' aħna fej sejrin. U meta ħbib tiegħi qalu li isma' hemmhekk ġa dan ir-retreat center hekk u hekk jiġi u kienet tfajla. U dit tfajla kont nemmen li qed tgħid u bdejt infittex teacher oħra, għattela ma tafx xi ħatu. Għalt li għalt li nafil din it-teacher, għalt li kellem ħantik il-number taħħajn ċampil-tela, għattela sma kek u għek, għanna ġej ma tfajla. Għalt li għja u s-sanaraw x'nistgħu namlu. U li tfajla għafżajta illi jisma kun lesta illi jista' jiġri minn kollox fuq dawn. F'dawn il-ġranet ta' kun lesta li forsi d-dum iktar jew titla ma nafx. Issa ġara li sa dan iż-żmien spiċċajna isseparajna jiena u xorta ma ddeċidet illi titla miegħi. Il-vjaġġ aħna u sejrin lej South America sejr magħha għax jiena sa dak iż-żmien qisu l-iskop tal-ħajja kien illi nġibu Michelin u qed tisma' issa jiena dreams tiegħi son kollha saru. Qed tajjeb illi niddedika ħajti għal biex inkun utli għal xi ħadd qed tisma' dit tfajla trini magħha u iddeċidejt li nitlaq għax-xogħol ukoll biex immur ngħinha. Il-mara Maltija? Rumena. Rumena. U kemm kontilek magħha? Kemm konna naħseb xi sena. U konti li nafa mix-xogħol għax konna naħdmu fl-imkien. Fil-kċina? Kienet taħdem fir-restorant u kienet tafni bħala wieħed imma kienx taħmilni għax fil-kċina kont antipatku. Kienet tiltaqa' miegħi fuq il-pass u tipo ta' il-waiters ma tantx kienu ħbib tiegħi. Komuni ħafna le din l-antagonizmu bejn il-waiters u l-kitchen staff. Nista' ngħid għalli komuni jekk ġej trenjat isma' li kell l-ewwel mhux il-karattru tiegħek. Li kell irid imur jitlaq il-barra, tuħu xejn personali, isma' qegħdin hawn biex naħdmu. U l-klient aħna speċjalment li konna fissat iridu nġibu stella, tipo isma' tfottinniex li kelmen. Fuq dak l-ambjent għalil tal-kċejjen ħanetkellmu żgur. Mela, ditfajla qed fittex li ssib xi xorta ta' healer, li lek taf dak għax inti kellek diġà xi esperjenzi. Mhux hekk? Dirat bidla fija meta ġejt u rat kif ġejt u kol kien hemm bidla jiena qabel tlaqt imma meta ġejt lura dit tisma' minn xi xaddejt u kif. U għat naħseb bidla fil-karattru tiegħek ma bqajtx different immens. Fim bekk nimmaġina li saret taf li tista' taf dani iktar u di kienet dinħalsi di sponsorjatni għax it-tilsma jiena broke tipo qalt li inħallaslek biex titla' magħha biex nitla' magħha biex insibu healer xi ħadd li jiena nafda. Issa dal-healer fejn mort tfittxu fl-pajjiż? Il-Peru. Il-Peru innaħa ta' fuq Iquitos fil-jungle, di Jungle City, ġifir ma tistax tasal hemm bil-karozza, titmur jew bl-ajruplan, jew għandek boat. Għal min mhux familjari, tista' spjega l-kunċett ta' healer x'inhu? Mela, immaġina għandek il-healer f'dan il-kuntest. Jew hemm hawn min jgħidulhom shamans, imma isek mort għand tabib. U dat-tabib juża ċertu tekniċi li huma ċertu pjanti illi ilhom jiġu għażati għal eluf ta' snin, kemm fuq 5,000 sena. U jekk mhux iktar. U dan juża ċertu pjanti biex ikun jista' jara il-bniedem x'għandu għax waqt iċ-ċerimonja, eżek inti mort għand it-tabib imma flok it-tabib ħadlek X-ray bil-magna. Dan l-X-ray tagħhom huma tru
il-visions li jirċievu, through il-feelings li jkunem u iktar ma jkunu sensittivi u jkollhom training estensiv, dawn jistgħu jagħmlu diagnose din il-pjant imma mbagħad wara jiena sa dak iż-żmien hekk biss kont naf illi dan il-healing jista' jsir. Ġifieri xogħol il-healers jagħmlulek diagnosi tmur għandhom, issa inti meta tmur għandhom, inti tmur għandhom pereżempju b'xi ilment tgħidlhom isma' jiena ambati bl-ansjetà jew jiena miet li ġaħat għandi depressjoni kbira ma nistax naqala minnha u x'tip biex x'inhu l-ispettrum tal-diagnosi li jistgħu jagħmlu? Mela. Fis-sens jistgħu jgħidulek pereżempju inti għandna kanċer Iva, issa il-biċċa li ħanejt illi il-healing jiddependi mill-bniedem. Għax ukoll mill-pazjent. Mill-pazjent għax pereżempju jgħidu jiena għandi s-sola u inti għandek is-sola. Qabel fl-antik, għalmenu kif wara snin ġiet spjegata lili għax mbagħad dejt nitgħallem dejt nfittex. Mela suppost dawn aħna mmorru f'isolation u jara isma' x'qed iġiblek dis-sola forsi jiena qed ikolli ħafna biża'. U inti qed ikollok ħafna dwejja. Mela it-tnejn għandna s-sola, ma l-kaġun tas-sola huwa differenti. Mela li jekk niddeċiedi illi nieħu responsabilità ta' isma' jiena ma nafx kif naħdem mal-biża'. Fimt? Jew jiena ma nafx kif ikolli kuraġġ. U rrid illi jkolli l-kuraġġ. Dak l-ewwel step. Isma' jiena ħan nirrikonoxxi illi għandi nuqqas, għandi problema, ħanibda naħdem fuqha. U mbagħad il-healer qabel fl-antik kienet ikkpjanta. Li l-pjanti ġejt mallem wara illi huma karattru tal-ħajja, karatteristiċi differenti. Illi l-organizmu tagħna kapaċi jara f'dik il-kwalità li dik il-pjanta għandha u jibda jintegra. U l-pjanta stess tibda tgħallmek. Il-proċess, mela ħana jekk fimx sew sekwenza ta' kif taħdem il-proċess diagnostiku. Mela jiena naf li għandi xi ħaġa. Fis-sens, u emma fejn kun espliċtu fuq dil-ħaġa li għandi u nisnajt li speċta sempliċement il-well-being tiegħi jisra ma nafx għandi, ma nħossniex sew. Mela. Tista' tkun vak daqshekk. Tista' tkun vak daqshekk u tista' tmur b'xi ħaġa speċifika. U ngħidu espliċitament isma' jiena għandi depressjoni jew ħwejsa dik in-natura. U mbagħad il-healer f'dak il-punt l-ewwel azzjoni li jieħu xi tkun? Issa, il-tradizzjoni qed tintelef. Ħafna mill-healers qed jagħmlu għal flus u tradizzjoni qabel fl-antiku wkoll hemm ħafna healers differenti hawn min kien jaħdem bi pjanta waħda biss, hawn min itik pjanti oħra bla ma jutilizza din il-pjanta hemm ħafna nies li jaħdmu b'tekniċi differenti. Hawn min jaħdem bis-siġar biss, hawn min jaħdem bil-pjanti biss, hawn min juża tnejn. Inti kemm ilek tipparteċipa da xorta ta' 10 snin. 10 snin. U tul da l-10 snin, l-aħjar, l-iktar healers li inti sibt li inti għal-qas kongruenti magħhom, kif jaħdmu? Mela, kif għetlek, jena sibt wieħed biss illi beda jgħallimni l-istorja fil-bidu minn fejn ġej dan il-healing għal x'kienet l-istorja tal-kreazzjoni li qabel laqas kien hawn Mart. U din mhux biss South America jgħidu għall-Indja, jgħidu għal-Nord Amerika, ħafna traduzzjonijiet antiki u li jekk kien għallimni, ġifieri inti tmur għand il-healer, ma tmurx għand il-healer il-seksjar għand l-ispiżjar, isma' tini pirmla, ħanfieq, għax huma jridu jaraw il-kawża. Iridu jsawru għax li qed jiġri wkoll illum illi ħafna nies hemm ħafna isut saret turistika għal-biċċa. Isma' għandi problema, ħammur tini din il-pjanta u iva hemm effett,
tajjeb, imma jekk ma tieħux responsabilta u ma tikkultivarx dawk il-lezzjonijiet illi ikollok il-problema tarġa' tiffaċċja u taf tiffaċċja mill-laqat differenti. Jiġifieri il-proċess kien ikun isma' jiena għandi problema jew hemm żbilanċ, il-healer kien jitfek waħdek, kien jara isma' dil-problema x'huma wkoll kienu jgħidu. Ġifieri l-ewwel hemm proċess ta' isolation. Mela. Kemm hu twilek il-proċess? Jiddependi x'mard għandek. Jiena it-teacher tiegħi. Fil-każ tiegħek meta hemm orlu għal dik l-istorja li konna se ngħidu. Fil-każ tiegħek dak il-perjodu ta' isolation li ntfajt fih. Mela għonet intu wasalt il-Peru ma' din it-tfajla jekk fimtew. Jiena wasalt il-Peru ma' din it-tfajla u sakemm wasalt ma' din it-tfajla kien isni qiegħda l-infern għax din ma rridix tkun miegħi kellha boyfriend ieħor, ridet tkun miegħi għax tafdani ma kellix mod ieħor, imma il-boyfriend li kellha ma kienx jifhem fuq dawn l-affarijiet. Imma meta telet miegħi fl-ajruplan bdiet timmissjaħ u xtaqet tipo ta' li ħassejt, jien ma ħassejt ħafna intensità, ħafna rejection enerġetikament u jiena tlajt bl-iskop li nkomplu l-istudji tiegħi u qed tisma' jiena jekk irrid insir healer. Intom kontu flimkien dal-punt? Le f'dal-punt ma konniex. Ma kontux flimkien. Konna ħassarna. Kontu ħassartu imma tlajtu xorta flimkien. Tlajna xorna flimkien għax hekk kien pjanat. Minn qabel konna xajna tickets, konna ħassarna on the way għadna sma' aħna spiċċajna ħbieb tajbin. Isma' talanti xorta titlaqat li iva. Alright, tidri umbat fil-aeroplan kien hemm dal-isu konflitt ta' enerġija. Ta' enerġija li inti bdiet tħossok riġettat. Naxil sija tnejlek jiena ħassejt ħafna heaviness, enerġija tqila għajsni qed niġġennen. Qed jiena meta insifer soldu nħu pjaċir fuq l-aeroplan. Fimt, issa qed inħossu qed jista' jkun li ovvjament imbagħad tallimt illi m'hemmx i u jien fimt it-tnejn ikonna. U jiena li żammni f'tiegħi kien isma' jiena qiegħu jekk xi fisser healer tajjeb, ma jien ma rridx naħrab minn dawn l-affarijiet. U mbagħad morna nsibu l-teacher. Ħanħogrok ta' Mela. kompli. Inti alkohol mhux parti mill-menju tiegħek. Mela, mill-reġim tiegħek. alkohol parti mill-menju tiegħi ħafna imma xejn nħobbu. Sewwa. Taf kif imma għandi ftuq qed nipprova nsolvih naturali u koll għandi ċertu kondizzjonijiet illi għalissa ħadd iċċaħħad. għalissa. Għal-darbohra. Kollha nġu nistennuk. Mela, wasalt il-Peru probabilment b'anxiety attack jaqsam. Ma konċ nafx dak mbagħad bdejna anke biex naqsmu triq, kien ikonna konflitt. Isma' jien ħanaqsam mhux ħanaqsam. U tipo all right. Kompli hu nifs. Dil-proċess isma' jiena rrid nitgħallem insir healer, hekk ħanibda niffaċċja, mhux ħanifaċċja affarijiet oħra minn ġej bil-problemi, isma' jekk ma nistax naffaċċja l-problemi tiegħi nżomm spazju, dik kienet il-motivazzjoni tiegħi illi jiena qiegħu għal magħha u ġejt biex ngħinha ħanagħmel l-almu tiegħi. Ġifieri x-xewqa tiegħek kienet ukoll li effettivament eventwalment inti ssir healer. Eżatti. Mela, qegħdin il-Peru qed isibu komplikazzjonijiet anke biex taqsmu triq, aħseb wara ħwejjeġ aktar komplessi u komplikati. U mbagħad x'għamiltu mortu fil-foresta. Morna niltaqgħu mal-healer Ikitos. Sewa. Din ġabet il-pjanti kollha illi għażlet għalt li l-ċentru huwa ġdid u ħadd ma kien hemm qabli. Sewa. Aħna konna ħankunu l-ewwel tnejn ġedan iċ-ċentru. Din il-healer kont iltqajt magħha l-ewwel retreat li kont mort South America, imma kont insejta lila. Mbagħad irrikonoxxejt min kienet. Badna isu tuk-tuk u tlaqna għal ġanofs il-foresta. Kien hemm triq twila minna naħseb xi sija u nofs satej għaddejjin tal-inqas u wasanna mbagħad mixja tal-Anġli
U spiċċajna ġat ċentru, jiena bomba xed is-soltu isolation, jiena jkoll il-kamra tiegħi u jkollha l-kamra tagħha. U forsi nħonies u ma jkollix naqsam ma tfajla ma l-ex tiegħi. U l-ewwel ħaġa li tiġi tgħidilna il-teacher tiegħi l-maestra isma' għandkom dik il-kamra ħatkunu flimkien. Ħajkollok taqsam il-kamra magħha. Ir-reazzjoni tiegħek x'kienet f'dak il-punt? Ħajibdew il-testijiet u l-lessons. Għax naf illi din hija path hija triq illi l-ispirtu jitfalek it-testijiet. Isma' inti vera titlob jew tixtieq issir healer tajjeb. Ha. Prova di. Fimt, ġifieri lest għalija din għandek. It-tieni challenge li kelli illi it-teacher tiegħi għalt li jisma'. Għalt li jiena għaw konferenza. U nixtieq immur m'għandix flus u forsi nġib in-nies. U jiena ħsibt qed tisma'. Ma rridx illi jien biss ingawdi. Forsi tista' tmuri wkoll. Ma ħaġ parir mingħand it-tfajla li kelli, ma tellix isma' inti x'taħseb. Għettela il-maestra, il-maestra, hekk jirriferu għal-jom. Il-maestra hija l-healer, ġifieri. Il-maestra xaħat ikun mallem. Isek it-tgħid li malma, jew li mallem maestra. Ma hija wkoll il-healer il-healer, il-healer. Li mallem tal-madwar biss. Le, dan tagħha kien iċ-ċentru. Sewa. Għalt li għettela jwa mori, jgħat t-tfajla ta' isma, din sejra t-leġimat, ġifir daw t-leġimat konna ħanamluhom fl-imkien. Umbat konna tkellimna, kienet għalt li xanda, t-tfajla għalt li nissuġġeri li tibqaw xarejn. Tela ħammur, jien kon ġa preparajt, għax kont naf li mill-avventuri tiegħi li kelli qabel. U naf li jisma' xi kultant taħseb ħaġa jkun oħra u tkun flessibbli. Ġifieri ma jridx ikollok aġendi, imma tixtejt jiena sera l-healing u daqshekk itlaq kollox u mor għalih. Jiena hekk suġġerejtilha li tagħmel. U jiena ma kellix esperjenza sa dak iż-żmien, imma teacher tiegħi ddeċidiet li tieni balla pjanti u siġar, għalt li daw tajbin għalik wara li tallimt li mhux tajjeb hekk. Immaġina inti isek jiena u inti għandna relazzjoni u t-niprofa nsir naf lilek fil-fond. Tista' f'daqqa waħda daħlu 10 minn nies hawn ħdejk u t-niprofa nsir nafhom u kulħadd jgħid li tiegħu għalhekk wara tallimt. Ġifieri imma l-parir ta' din il-majestra kien ħu daw l-attapjanti. Ħu dawn kollha titallem, irrid nagħmlek healer tajjeb biex forsi l-qudiem taħdem miegħi. U hemm ukoll ħafna minn dawn l-affarijiet, ġifieri fit-trip tiegħi bdejt nitgħallem fit-triq ta' għax jiena ġej minn ħażabbar. Meta tajt dawn ħafna affarijiet ġifieri nies li huma jużaw it-tfittxija tiegħek bħala xi ħaġa li jistgħu jabbużaw. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Tlaqna l-ura l-istorja ta' dakinhar fejn inti wasalt fuq xifer il-mewt. Mela. Dak bażikament it-tfajla jew l-ex tfajla u teacher talqu ikitos biex ikollha tikit tagħmlu għal xarejn. Sewa. U li ħalloni waħdi. Waħdek. Waħdi hemmhekk. L-eqreb persuna jew l-eqreb persuna ma nafx ngħidlek. Il-bot kont. Il-bot ħafna. Il-bot kont. Alright. Tina naqra speċa ta' sommarju ta' rendi kont tal-madwar. Xetnajd, meta tajdu dan iċ-ċentru, x'involvi iċ-ċentru? Iċ-ċentru, konna tħalna emisu ramel abjad, ħafna ramel. Ħdej il-bahar da ġviri? Mux del bahar, ħdej river. Ok. Kien hemm river,
għaddejjin, siġar kbar fil-ġemp imma kien hemm ftuħ kbir u kien hemm huma jgħidulhom maloka. Issa ħadd imma tonda bil-palm fuq maqtuha mill-art għax meta jkun hemm rainy season l-ilma jola u jiġi floods kbar ikun hemm. Kien hemm xi ftit pjanti miżruajn mad-dawra, kien hemm kċina miftuħa b'4 poles u saqaf tal-palm. It-temp kif inhu? Sħun immens umdità xemx taqli. Skumdità totali. Skumdità totali li kien hemm tajjeb ma kienx hemm daqshekk nemus. Sewa. Li għalija isniqiet ġal-ġenna. Mela, tnajdu, mela, inti għettuqot ġo din iso Maloka jgħidu, la? Isa tinda mamula bil-palm. Bil-palm, hemm ħafna sħana, ma ħafna ftita, ħafna umdita, imma memx ħafna nemus. Imma dim xorta ta' annimali jiexu fil-madwar. Kienem minn kollox srieb, jaguars, il-bot naqra minna. Ma kienux ħdejna. Kemm int komdu bl-idea li hemm jaguar ftit il-bot minnek? Komdu issa. Għax qiegħtaw l-imrieħel. Le, mhux is-sissa. Anka dak iż-żmien. Biżmien. Biżmien għax inkont nibża anka. Akklimatizzajt ruħek għal kollox qisu. Ma kienx ikollok resib li isma' jien jaf nkun rieqed u mal-lejl tiġi jaguar u Elton tala. Le, ma kellix dak il-sib. Konna fil-li kien hemm l-annimali salvaġġi. Fej konna ma kien hemmx problema, imma xin taqbad toħroġ minn fej kont, ikollok il-problemi. Prittoqgħod attent, ok. U kien hemm, insomma, fetħa kbira enormi. U jiena dak iż-żmien tipo isni kif taqbad tgħid, kont nieħu pjaċir mur nimxi ħafi. U dejjem nesplora u miexi fuq il-ħaxix u hekk. U insomma daħalloni waħdi lili. U filgħodu għax dik ukoll filgħodu kienet ittina l-pjanti x'nixorbu, da tixrob. Minti qed waħdek dal-punt ġifieri. Imma l-ewwel ħadna l-pjanti għax bdejna bid-dieta jgħidula, ġifieri għandek isu treatment jgħidulu hekk. Għandek treatment fejn aħna bdejna niklu bla melħ, bla zokkor, bla sess, bla alkohol biex il-ġisem jiġi iktar sensittiv u flok l-enerġija tmur fuq in-naħa t'isfel tal-ġisem. F'dawk l-istinti sessuali, il-moħ jibda iktar jikkonnektja ma' affarijiet spirituali, jikkonnektja ma' dinja tal-madwar. Jagħmel ħafna sens anke minn lat mediku dak li tajt jagħmel ħafna sens. Kompli. U dan tawn il-pjanti ftit minnhom kont nieħodhom steam. U ftit minnhom kont nixrob. Ġieli taqbad il-weraq, taffiġhom, talatom naqilma u tixrob. U pjanta minnhom kienet qawwija illi isek ġejt naqa' fis-sakra. U qed tisma' men qed ħammur nistriħsija fuq il-hemok. Kien hemm il-hemok, qiegħed waħdi jien. Dawk telqu. F'dal-punt telqu ġifieri. U kemm ilek waħdek? Ngħidu ili xi 3 sigħat. 3 sigħat daw telqu 3 sigħat wara. Alright. Ġifieri iħallitlek reġim ta' pjanti biex tieħu waqt li ma tkunx qedem? Le, jitatni kollox u telqet. Ta' preparatom, preparajnijom fl-imkien biex nkun naf x'għandi nagħmel, ħalli sakemm ma tkunx qedem hekk inti għandek xtieħu u tagħtek isu spex ta' lista ta' affarijiet. U daw telqu telqet ma' tfajla biex jagħmlu t-ticket. Mbagħad kienet ħadd titlaq għal 3 ġimgħat. U ħadd l-ewwel pjanta jekk qed nifhem sew? Tatni xiftet minnhom waħda minnhom kienet. Tatek taħlita ta' pjanti. Taħlita. Mal-ewwel. Mill-għada bdejna. Alright. Il-taħlita ta' pjanti x'kienet? Tiftakar l-ismijiet? L-ismijiet tagħhom le mhux kollha nifandi miktub. Ma din il-waħda partikolari
kien jisimha Pinjon Colorado, kien hemm Pinjon Blanco u kienet ukoll Pinjon Colorado jgħidu li tintuża jekk xi ħadd ikun għamillek xi black magic għax dawn it-terminoloġiji jintużaw jagħmellek xi ħaġa ħażina wkoll tgħinek. Din kienet din il-pjanta. Pinjon tip ta' fungus? Le, pjanta bil-wera illi ukoll tajjeb biex tinħasel bija, biex itik l-enerġija. Il-healers ukoll jużawha pereżempju waqt li huma jagħmlu ħafna xogħol u isek huma tinnatfu. U l-enerġija titbaxxa tagħhom, allura tinħasel biex naddaf il-ġisem biex tirriċarġja, isek ittik recharge. U l-pjanti nifisom ukoll jgħalmu. Sawa, u inti ħadd minn dil-Pinjon Colorado, x'għamilt xrob ta' xrob tal-Pinjon Colorado u ġejt ħażin ma tajt. Le, ma ġejtx ħażin, ġejt fis-sakra. Fis-sakra ma taf kif ma jien drajt li l-pjanti xi kultant jagħmlulek hekk, qawwija. U qed ħammur nistrieħ. Ħammur fuq il-ħemok u bdejt noħlom illi kien hemm huma jgħidu la pjanta tal-imħabba. Din li tgħin fl-imħabba. Di l-Pinjon Colorado. Le, pjanta oħra li bdejt noħlom, planta dell-amor jgħidula. U bdejt noħlom u qomt, qed ħammur mixja. Ħammur naraxaw jiena. Mad-dawra. Da fil-ħolma? Le, issa qomt issa mill-ħolma. Stambaħ mill-ħolma u mort nimxi u qed ħanilbes zarbun, qed ħanilbes il-boots, issa għad jena drajt nimxi fil-foresta ħafi, u għed kan il-bess il-boots. U niftakar il-teacher tijaj kienet għalt li illi hemm post illi nġabru fih spirti tajbin kienet semmit li u sadak iżmien għalija dik kienet din joħra ma konċ għad nitallim tisma xi fil-ferita xi fisser spirtu tajjeb. Fimta xina ġejt mid-dinja minn Malta tlaq ġal-foresta u di mentalita oħra, ma kienx hemm bridge. Allura spirti tajbin. Forsi nsibu dan l-spirti tajbin. U kelli xrajt kristalli għalihom biex nitfaħam fil-foresta, għalt li morru mixja, għalt li nsiblek post fejn bażikament tħossok tajjeb eventualment, dak spirtu tajjeb. U kien hemm pat u ma kelli xabti timmur fej kien klirjat u li għalt li jisma bis issa kien kbir fej kien klirjat. U għed ħammur ħanidħol għaw ġojen. Tħalt u niftakar ħabib tijaj minn Iquitos li kont għamilt ħabib miegħu u kien bniedem interessanti għax kien jitraffika id-droga meta kien żgħir u kien jgħid li x'kienu jagħmlu u mbagħad issa spiċċa jaqra l-Bibbja, għandu familja u veru bniedem tal-ġen u kien qalli bi storja fejn jekk tidħol ġa foresta jew tmur fejn tmur dejjem itlob permess qabel ma tidħol ġa l-foresta u offri xi ħaġa. Kien qalli bi storja fejn xi ħadd m'emmnux, kien dan il-wieħed kien ma' healer, din l-istorja ma nafx hekk hux veru għax imma u għalli kien qiegħed ma' healer dan il-bniedem u għallu sma jekk deħlin f'dan il-montanji itlob permess għax ma toħroġ ħaj minha. Dan ma mnux ħada biċċajt u għalli li l-għada ma qamx minn hemm. Ma qamx miet. Miet. Mux intelef ġviri. Le, miet. Stroke heart attack xi ħaġa. Da miet. Jina ftakart u kelli l-mapaċo fuqi, kelli tabak tal-ġungla. U jużaw ħafna biex jagħtu offerti lill-pjanti u biex jitolbu bih u jiena niftakar it-telisma dieħel ħuħsiebi daw kienu l-klim il-foresta. Uqbad miexi u nara del-pjanta konti noħlom fuqha, tara nara istrax kombinazzjoni. Komplejt miexi, ħarist lura u rajta il-pat bomba. Għamilt isu xi 3 passi bist siġra u f'daqqa waħda nara il-foresta jisa tagħlaq fuqi. Da bil-lejl u Le, dan xi nofsinhar. Għalet, għadna taħt id-dal ta' xemx. Xemx fulon. U għed, jisa tagħlaq il-foresta u għed ħammur lura, inħares lura u l-pat ma naraħi xemjien. Ma stajt nara pat. Issa
ma konċ fis-sakra, ma konċ stordut. Kienet għaddiet lek dik is-sakra L-effett kien għadda, ġejfti, ħarist l-ura. Forsi għaddejt minnaw, bat nimxi, forsi għaddejt minnaw. Ħanimxi mal-intuition tiegħi. Forsi għaddejt minnaw, forsi għaddejt. U f'daqqa waħda nirrealizza illi jien mitluf. U dak kien, sadan it-tan kont imxejt. Teżisti xi strateġija u xi tattika la darba xaħat ikun mitluf dik ix-xorta ta' foresta li dimmaġnija foresta densa ħafna li l-viżibilità hija pjuttost akkorċjata. Jien li nissuġġerixxi wara din l-istorja li tiqafem. Ma tagħmel xejn iktar. Ma tagħmel xejn iktar? Għax hemm fejn tkun mitluf, inti tkun l-iktar post viċin. Jekk ħataqbad miexi. Ma x'imkien titmur, mista tibqa' hemmhekk għal-omrok. Skont ifimni, jiena hemmhekk hekk irrealizzajt la naf jekk inti qiegħed ħdej in-nies sewwa, jekk pereżempju taf illi jien naf kwart 20 minuta għal bot minn hawn hemm in-nies. Tkomplix miexi għax ma tax fejn sejjer. Sewwa. Iqaf hemm. Fit-tama li n-nies jgħidu kienaw eltin. Fit-tama li n-nies jisimgħuk forsi tajja, teħe kien hemm wieħed eltin hawn minn għalina. Fejn qiegħed kif għadu ma ġiex lura d-dar. Sewa, inti mhux dik il-ħaġa għamilt, inti speċi l-istrateġija tiegħek kienet. Le ma kellix strateġija. Paniku. Panikjajtu jiena qbad ħanimxi mal-intuition forsi. Imma hemmhekk. U l-ewwel xokk li kelli kien li jien nirrealizza li qiegħed mitluf. B'xi naċċettajt u mbagħad niftakar faqqat mal-tempata tal-ġen. Da temp inbidel, sajjetti, dħalt taħt werqa, għax ma kienx fejn. Jien provajt nitla' mas-siġar biex nabħal tal-films, imma x'titla' mas-siġar, is-siġar kollha bl-spikes man daqshekk. Vej ħadd ix-xabbat, m'hemmx fejn titla'. U għed biex forsi nara x-direzzjoni rrit immur, biex nara forsi fejn ċentru. Le, zero. U bat timpejjeb dak il-ħin, u għed tisma għaltin, men, xit tamen. Għed, mandiċ ilma, badnilaċi ma kelli xej, kelli flog blue t-shirt ta' Ganesh, shorts u boots, għalmen kelli l-boots. Għalmen ma kanċ ħafi. U f'dak il-ħin id-deċidejt li jena. Sibna l-flok. Emmek wara li ġejt, dak. Emmek wara ġejt l-ura? Emmek wara l-instaft. Memorabli, emmek speċa t-ringrazzja l-alla jew kunċett għandek inti ta' ħalliq li għadek ħaj. Mela, alright, u mela, intlift ma tistax titla s-siġar, għax s-siġar mumiex xaħġa li tista' titla maħħom minar ma tweġġa. Eżatti, memx ma fejt granfa. U allura x'għamil tista'? Jiena ddeċidejt ma tistax. Ma qed tisma' ħani qaf imbejjeb hawn għax m'għandix il-ma qabad nilaċ. U daw sigarri kienu sigarri. Qed ħanaqbad forsi nsib post fej inħossni komdu. Bat miexi. Ma kellix direzzjoni, miexi fil-foresta u f'daqqa waħda saqajja nizlet. Tawrit noqgħod attent menna xi tipo l-art mottija bil-wera imma ma nafxem taħt. U komplejt miexi. X'jista' jkun hemm taħt? Srib, ħofor, tista' jkun hemm xi ħaġa u xejdu la din ma tpadel li tibqa' nieżel u. Ma tpadel ida xi xorta ta' quicksand qed ngħidu. Quicksand Dik vera teżisti mhux leġenda. Le. Kan komna li għalli xaġa tal-fizzjoni għegin. Bil-ħama u. U tereq fija. Bil-ħama. Fimtax kien hemm ħafna ħama. Su parlament. Min għaqtawa. Kollox politika Madonna. U komplejt miexi. U bat miex ma fej sejjer jena tħan post fejn inħosni fil-paċi għalmenu.
U sibtu dal-post, u għax waqt li kont miex, għat forsi jem marat nara l-horizon jena u dem sejra l-horizon, imma dal-horizon għat ma jasal. Ma jasal. Għat ma jasal dejjem ġej iktar foresta. Metafora l-ħajja dik. Foresta. U sibt siġra. Fost ħafna siġra oħra. Sibt siġra u kont imxarrab jena bizzejiet biex idejjaqni kollox fuqi. U sib din is-siġra, intfajt taħta u sa dan il-ħin beda jidla. Ġifieri kemm għamilt bejwet u ieħor? Jien għamilt b'kollox 24 sija mitluf. F'dal punt kemm għadda ħin? F'dan il-punt qisu 6 sigħat. Ġu għandek? Le, xokk. M'għandekx qabtit tikol. Għax? Laqqas, xokk. Laqqas, bix-xokk, ġifieri hija xi ħaġa li hija normali man nies li jispiċċaw f'da xorta ta' sitwazzjonijiet li ġisimhom ma jibqax jitlob li jintemaw li jxorbu. Nimmaġina li, mhux ħanillek iva, imma nimmaġina li għax ir-reserves ikun qed iżommhom, fimt? L-enerġija sejra hemm inti biex tgħix, survival. Hija ġuħ xejn. Jena xokjat għadni mitluf qed poġġejtem u dak il-ħin rajt ħajti kollha għaddejja plus li kien hemm ħafna nemus. Hawnhekk issaw ħafna nemus. Hawnhekk ħafna nemus. Meta tgħid ħafna nemus. Ħafna nemus. Ingdimt? Ħafna nemus. Jiena dawwart kelli dreads sa taħt sormi. Dawwarthom ma' wiċċi u għonqi u l-bqija kien ikel. Kiju kollok ta' stima ta' kemm il-darba ngdimt? Il-lejl kollu. Il-lejl kollu ġist tingidem waħda ġo waħda. Imma xejn ma ħassejt jien. Għax kont qed tibża? Għax kont xokjatu. Tipo ta' all right naf li jikdim n-nemus. Waqt li qed hemmhekk il-fantaziji probabbli pjuttost makabri ta' moħħok. X'kienu? X'kont qed tipproġetta għal ġejjini ta' Eltin? Mela le, bil-qalb kollha. Mela, meta bdejt il-meditation qabel tlajt South America, jiena dejjem kont nifantazizza illi ħanamma il-meditation u meta tiġi l-mowt ħataċċetta. Nkun zen out, le. Falliment totali. Et jiena ħammut, man. Ma ħazzabbar ġa foresta, ħazzabbar menx foresta għanna. Ma Malta manna xej. Ġibu ħaxix, għana minn ħazzabbar tajjeb. Smajt. Hemm ħafna tal-ħaxix, dejna. One ġa esperiment, jien ħazzabbar kif ħanoħroġ minna. Dik l-ewwel ħaġa, qed jiena ħammut. Sawa. Qed jiena ħammut u kien fi żmien il-miliet. Kien ġej il-miliet u bdejna xokk war ieħor. Dan kull darba li ġej il-miliet, il-ġenituri tiegħi flok ħajċelebraw il-miliet. Ħajdu t-tifel tagħna miet. Ġilaw għasib tiegħek mar lej il-ġenituri? Ma, tipo ta' isma' men, dawn ħaj. Jiena importanti li ninnutaw dawn l-affarijiet li. Mela, jiena ħammut u il-ġenituri kien l-ewwel ħsieb. Kont qed tħoss xi sens ta' ħtija? Ħtija, għax mux apposta għamil tal-bicċa, imma. Ma forse tajtu stija kont qiegħed tant relax. X'ġejt nagħmelaw? Wara mbagħad. Dik kienu waħda mill-lessons illi kelli. Wara, f'dak il-punt. F'dak il-punt qed tisma' dawn fejn ħajqbdu jfittxuni jiena. Xi ħadd it-tfajlet ittgħidilhom, jew ex ittgħidilhom isma' dan mejjed. Wan għanda xok. Tipo ta' tittafza l-ġenituri tiegħi, dawn fejn ħajqbdu jiġu jfittxuni, il-ġisem tiegħi ħaj jispiċċa hemmhekk u bdejt nippanikja, mhux nippanikja fis-sens imma nħossni mdejja għax dak il-miliet ħajkunu mdejqin flok jiċċelebraw il-miliet. Isma' Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns.
Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klijenti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Umbagħad bdejt ma nafx kif f'moħħi tal-ħsieb. Dik kien hemm tfajla li ltqajt magħha darba biss f'ħajti, kont Malta hawnhekk, rajta darba, iffanzjajta, laqgħet kellimna, il-sieħbiet lotlu. Innutajta. Innutajta ħafna. Għax kienet gustuża. Għax kienet gustuża. Mhux ħanejt. Bejnietna. Bejnietna mbagħad ngħidlek waħdek. U din it-tfajla f'daqqa waħda li nħoss għalija ħassejt imħabba kbira illi qatt ma esperjenzajta f'ħajti. Imħabba totali. Lejn din it-tfajla partikolari lejn din it-tfajla partikolari li rajt darba f'ħajti. Li rajt darba f'ħajti. U qatt ma kont kellimt. U qatt ma kont kellimta. Il-sieħbi kont għedlu, isma x'kien it-tot miegħu. Imma semmek wasa semmek u uħsib dwar, għaddit għaddit minn rasi u dan il-ħsieb f'daqqa waħda fetaħ li qalbi imma fartien bl-imħabba lejn din it-tfajla. U qed din xewqa ta' moti. Jaħmut u din ix-xewqa tal-moti. X'inhi x-xewqa? Li nkun magħha. Min hemm iddeċidejt illi Elton ħajoħroġ mill-foresta u ħajdilha li jħobba. U dak huwa l-bażi ta' kull fairy tale li qatt għadna lil xulxin bħala bnedmin mill-bidu tal-istejjer li qatt għadna lil xulxin. Din imħabba li hemm tfajla fuq in-naħa l-oħra ta' dil-muntanja ta' dil-foresta ta' dil-battalja li se nagħmel minn kollox biss nasal għaliha. U għedt mela x'għamilt ħażin jiena. Meta ntlift. Qed l-ewwel lesson li kelli isma' ħoj jekk tintilef tibqax taffeġ iktar. Metafora għall-ħajja. Tkomplix taffeġ. Ammett li mitluf u saqsi għall-għajnuna hemm. Nipprova ma nagħmel xejn fuq il-Parlament, bro, ma mhux qed nagħmilha faċli. Le, fidejk, il-kont tiegħek dak. Mhux tiegħi. Daw l-analogiji. Ifimni jekk xi ħaġa ta' ġid tista' tgħidha. Ma nafx x'inhu ġid. Fil-fatt trid tinsaqsik l mistoqsija li għandu wara li bdejt ta' ġid u ġid li hija x'inhu l-ġid. Speċa nixtieq li niddibattu naqa' il-kunċett tal-ġid. Ġifieri ma nafx inwieġbek għalissa, però hemm lura l-istorja tiegħek li hija ferm iktar interessanti minn dak li jiġri fuq Parlament TV. Mela, qed isma' jiena bdejt nara il-moħħi kif jaħdem, jgħid ħaġa u jagħmel oħra. Mela mhux ħammur hemm, li qbadtu mort hemm. Di oħra analoġija ta' qed jiġri fil-moħħ. Ngħid ħaġa u nagħmel oħra. Jiġifieri l-ħsieb u l-ġisem mhux koordinati aw mitlufin. U mbagħad għamilt promiss mal-jungle illi jekk noħroġ ħaj minn hemm naqta' xari. Ta' dredza dik għalija kienet l-iktar ħaġa sakra li kelli u xtaqt nofrila xi ħaġa lura isma' jiena tħaltaw nitolbok xi ħaġa għandik xi ħaġa lura. Reciprocity, ma nafx tgħidha bil-Malti. Li Att reċiproku. Reċiprokazzjoni. Da tradizzjonijiet fuq hekk bbażati. Biex l-enerġija dejjem id-dur, mhux dejjem kemm ħanħojjen. U niftakar qed jiena. Din il-weda għamilta fiskit ta' qalbek jew. Ġamoħħi. Kollox ġamoħħi. U qed niftakarni kont minn dut fl-art qed jinsejjer f'dik id-direzzjoni. Ma nafx il-għala, qed hemm sejjer. U dak il-ħin l-unika ħsib li kelli kienet din it-tfajla. Biex ngħidilha kemm inħobba. Qed xintitla x-xemx fil-għodu naqbad miexi.
issa dlam ċappa l-foresta ħajja. Irqat? Le, provajt nala għajnejja, ma t-ħsibijiet tiru. Imma enerġija kelli. Xin feċċet ix-xemx, jekk l raġġi ħabtu mal-foresta, il-bomba sejjer. U bat miexi. U jiena u miexi rajt qatra ilma u niftakar qabel tlajt South America 2012. Kont rajt insertajt wieħed ta' Bear Grylls. Wieħed minnhom. U għet u kien qal li jekk tintilef segwi l-ilma għax jihdok għal dejjem tiħdok għal civilization. U għet ara qatra għet le inti ddeċidejt li sejr f'dik id-direzzjoni ma nibdowx nafġu issa. Għet le, mela kompli miexi dritt. Inkompli miexi dritt, x'tidħol. Il-jungle full, mimli, ma tistax tgħaddi, qasidek ma tgħaddijek. Ħajt. Ħajt ta' siġar. U bix-xowk salvaġġ. Jien ma kelli la maċetti xejn fuqi. U dort lura qed orrajt, messa nistandu lura ħammur nfittex il dik il-qatra. Mort u bdejt insegwi. U f'moħħi din it-tfajla. Xi bdejt issegwi? L-ilma. Kien hemm qatr ilma hekk, isu ċarċir u qed Isu ċarċir, qed issegwi ċarċira. Ħammur nara fej ħajli djani da. U spiċċajt ġa stream hekk żejra. Kien hemm stream u ramel. U qbad miexi jiena, bomba. U bdejt nara l-korrent ġej bil-kontra u jiena sejjer kontra l-korrent. Għalfej bdejt mur kontra l-korrent? Ma nafx, ma bdejx nifhem ta' x'inhu jiġri, qed jinsejjer kontra l-korrent, man. Imma l-emmort. U bdejt inħalli l-passi. Ma meta tħares lura, tu għax di importanti, kont immaġna li kont se segwi il-kurrent biex sa fl-aħħar din in-naqqa ċarċira titferra ġo xmara. Ħalli tisibix mara u tbqa' sejjer magħha, assumejt. Imma inti ddeċidejt li tmur il-kontra tal-kurrent ta' din iċ-ċarċira. Li issa għada ċarċira jew issa ġiet stream. Stream żgħir. Stream żgħira, ma l-kurrent kien mhix Taf għalfejn kont qed tmur kontra l-kurrent? Ma kellix idea dak il-ħin. Dak il-ħin le, ma issa li tħares lura le. Issa naħseb għax jiena dejjem għedt li is-soċjetà forsi ma dejjem kif taqbad tgħid ismandek dawn l-affarijiet tagħmel trid issir irid ikollok job, irid ikollok il-flus, forsi irid ikollok il-familja, irid ikollok status, jien mort kontra l-kurrent. Intlaqt, ingħal oħra, intlaqt kollox. U allura taħseb li speċa peress li fil-figurattiv kont qed tgħix kontra l-kurrent, moħħok iddeduċa li jien qed nara kurrent fom li dejjem mort kontra l-kurrent mela ħankompli anka b'mod manifest immur kontra l-kurrent. Fl-aħħar skoprejt li dik kienet kollha simbolu, kienet ħolma illi d-dinja hija ħolma, kollox hemm simbolu warajh u kont qed ngħix misni qed ngħix ġa ħolma mimlija simboli, ma sa dak iż-żmien ma tallimx jiena ma kontx nafil. Hemm is-simboloġija tal-affarijiet, ġast kelli intuition u bat miexi u ma rridx immur kontra ħsibijiet li kienet ikolli. Għax f'dal-punt inti qed tħossok sinkronizzat, speċa dik il-koordinazzjoni li bdejt tajt li ma kellekx bejn moħħok u ġismek bdejt tħossok jisew sparpaljat. F'dan il-punt, ħasejtek li jekk twaħħat f'dan il-punt iwa. Kellek armonija ġo li kelli li bdejt nagħmel connection. Alright, issa minn hemmhekk. Minn hemmhekk bdejt miexi u miex bdejt inħalli l-passi mal-ġemp qed isma' jekk jien nibda ndur fiċ-ċriki u mhux ħan induna kollox l-istess għalija. Qed almenu jkun hemm xi ħaġa li tista' torini li hawn kont diġà qabel. Komplet miexi, komplet titbaxxa u xi kultant kien jaqbadni l-panik. Isma' jiena mbagħadni mitluf. Ma bil-ħsieb illi iffoka l-moħħ. Iffoka moħħi fuq il-din it-tfajla jien ħanejdela kemm inħobba u ħammur ħanistedinha għall-ikla tal-miliet, ħatiġi għand il-mami. Qatt ma ġra. Fottejt landing imma. Sa forsi ġra affarijiet wara sena.
U le s-sanejdlek, tibżax, għandi minnom. U għet, man, jena rrit, I kienet il-guiding light tiegħi, dil-imħabba. Elton iffoka taħs tħalli xi ħsibiet ħżiena jidħlu ġa moħħok, jew negattivi, insomma. Xi kultant kienet taqbadni biża kbira. Jien mitluf. U wara ftit bdejt ninnota li kien hemm farfett kbir jgħidu l-Blue Morpho, Blue Metallic sabiħ, incredibly. U dejjem jiġi ħdejja da. U bdejt inħossni f'dak il-proċess jiena t-nippurifika ruħi kelli xari twil miexi ġal il-mawet. Isma jiena tinħoss li qed nitnaddaf għaddej minn proċess ta' tindif. U f'daqqa minnhom insib parti fejn kienet soda l-ilma kien iswed. Iswed biż-żejt ġa fih jimmina u ħanadi. Ma kellix option. La ġamba ma stajt naddi. U jarġa jiġi dal-farfet. Joqgħod miegħi sakemm naddi minna u jitlaq. U ħassejtni veru in connection man natur qatt ma kelli dil-esperjenza f'ħajti. U ma konx nafx ħansib u jiena u miexi ġar river naħbat siqi u naqta siqi għax kollu tskuk u il-qieħ ma mhux nara xejn gris, kannella. Għalfejn mhux qed tom flok qed timxi. Għax stajt nimxi. Għax kien baxx. Kien baxx. Meta ngħidu baxx kemm il-piet qed ngħidu? Bedu ieħor. Beda jitla l-ewwel kien saqaddi, mbagħad spiċċajt sawhekk. U għadek qed timxi. L-istess mistoqsija tal-bidu, l-imxorta ta' annimali jiexu f'dak l-istess imma spider srip imma nara xejjena. Konċernati jew f'dal-punt xej. Għaset taħseb dwar l-affarijiet. Ix-xewqa biss li tgħix, it-tfajla. It-tfajla di mhux li ngħix, li ngħidha kemm iħobba. U sejja ħaniklu għand il-mami. Hemmhekk dawk il-ħsibijiet li kelli. U jiena kont ukoll ġa training, ġifiri ġedani training kien la stajt nieħu melħ, la stajt nieħu ħelu, u għed tanka jekk noħroġ minnaw il-barra u toħodni familja, il-training tiegħi ħankompli u mhux ħaniqaf nieħu ħankompli. Ħanibqa bla melħ xej. Disciplinat. U bdejt tipo kull ħaġa li tallimt fit-triq tiegħi sa dak iż-żmien jekk nitlob, jekk nafda, jekk irrid nafda fil-ħajja isma' jiena ħanoħroġ minnaw. Ġejt it-testijat, dak kien test qawwi għali jisma, alright, vera, għaxi hekk inħoss li dil-pat tal-pjanti ikollok it-test, ċertu testijiet u eżamijiet bħalma jkun hemm l-iskola, ma fil-ħajja, inti tkun taf bihom. Tagħmilhom, jew tgħaddi jew ma tgħaddix. U kelli napplika kollox, u biex tgħaddim it-test tapplika dak kollu illi tkun tallimt fi ċerimonji. Dak biss kelli bħala ankra, qed tisma' din it-triq li qiegħed fuqha jien vera, jekk nagħmel hekk. Jew hija ħolma, jew trip. Vera kollox u trip fl-aħħar imma. U f'dal-punt inti biex iddeċidejt li ħadd applika kollox. Kollox dak li tallimt. Dak kollu li tallimt hemmhekk kelli napplikah. Jiena ħammut, kol ma kelli xejx nitlef iktar. Però fl-aħħar mill-aħħar l-imħabba kont qed tfittex. L-imħabba kienet kienet id-dawl ta' koll, tant ħassejt imħabba jien illi qed isma' għandi għal xi xnejx. Għandi għal xi xnejx, U miexi u f'daqqa minnhom kont qed nipprova nidħol side streets, side rivers, side streams u kull darba nsib il-ħajt. U nsib il-ħajt, u t-nejt ismailtin, man, kemm ħaddum tagħmel l-istess ħaġa. Dal-punt għajjen, fizikament? Dal-punt għadni ma jgħidx. Kien hemm punt ieħor fejn ix-xenarju nbidel, kien hemm ramel abjad ilma kristall. U wkoll ħaġa li tallimt fit-triq tiegħi li tirringrazzja il-ħajja ta' dak kollu li qed ittik u f'daqqa minnhom jien waqaft u qed
grazzi. Għax dan jimbisset naraħ, ħatmu għet jaraħ, zgur li ħatmu għet jaraħ dal-narin. Għax kien tal-ħagġib. Tal-bliħ it-trip kollu, mitluf jena dej ma waqaft u għed grazzi. Għax jakku koll tal-limt. Dejja ma dek ringrazzja. U miexi. Kemm il-si għaddew sissa? Naħseb xi 5 sigħat. 5 sigħat minn filgħodu, mill-moment li bdejt timxi. Xi ħaġek. U għadek għaddej fil-aħbeċ xmara, insomma. Ma għadni għaddej fi xmara. Ġiri, kważi 5 sigħat għamilt ħafna minnhom qed timxi fl-ilma. Il-ħin kollu fl-ilma x'ma stajx nimxi fil-ġempjen. L-unika mod li kelli illi nidħol minn ġar river. Sewa. Għax il-bqija kollox malu. U bdejt ukoll nindanna għax qed x'għandi da kontrajt film Apokalipto. U dan il-bniedem jirnexxielu jaħrab minn ġalmaja, insomma. Oj, naraħ qed dan qabad jiġri ġal-foresta jisu jafdaru men. Da veru film. Imma jien x'għandi jenqas minni soħra li jafu l-foresta. Għala jien ma nafx fejn sejjer. U dawn jafu. Għax għandhom skript. Għax jafu jinnavigaw, taf kif? Ovvjament, imma ħassejt li l-connection tiegħi man-natura kienet mitlufa. Dik id-differenza. Illi dawk in-nies kellhom connection kbira man-natura u jien ma kellix. Ma tuħu għax mill-punent għax tħazzabbar bat fil-ċejjen, speċa kien xok, culture shock kbir immaġa. Alright, mela għadda daw stin koll, sejat kolla, fej għedha l-izvolta, fl-immoment indbaħt? L-izvolta kienem fetħa fil-river, għed l-lemin, jew xa left, jew right. U l-answer ġi left. Issa jien qiegħed marra, ja. So, l-answer ġi left minn fej? Min naf minn fej ġi minn ġas. Imma inti rreġistrajt left. Jiena għalli left. U għedx, min jaf kieku right? Għed li tistakar fil-bidu? Xġara, meta għamiltek? Kien kollok dal-konversazzjonijiet hekk miegħek innifsek? Il-ħin kollu, il-triq kollha. Il-triq kollha dej. Tiddibatti miegħek innifsek? Niddibatti miegħek nifsi iktar milli niddibatti jiena bitfajla kienet. Isma' jiena dan il-fokus tiegħi jekk jidħol ħsieb negattiv kompli foka. L-intenzjoni kien li ngħid fajla kemm inħobba u l-fokus tiegħi jekk m'għandux jaqsam ma' dan li għaddej minn ġa moħħi il-barra. Dal-gol tiegħi. Jiġifieri l-intenzjoni, dejjem hemm intenzjoni x'qed tigwida. Mort left jiena u f'daqqa waħda nara ħajt qudiemi ta' siġar, provajt niddajvja taħt. Ma kollox magħluq. Qabżit li u għetlu taf kemm ili għaddejjen għaw irribjaj dak il-ħin għetlu mux ħatwaqqafni jint u tirt, ek ħassejt nintir minn ġal-ilma u tlajt minn fuq dawn it-skuk kolla, maħx minn fej ġidden is-saxħa trembilt u komplejt miexi ġal-ilma. U jimdejt naħseb illi ħanorqot hemm dakinhar. Et mela forsi ħanibda naqra xaw biex nibni xi ħaġa, ma jinxi darba bnejn xi ħaġa li f'xi platt. U miexi u qabżit li raġat. U ġil farfet ħdejja. Da spiċċa ħabib tiegħi. Qedlu meta ħejjaq minn da kollu. Qedlu għajjejt. U saden tant bilaċ maħruq biex jemx. Diġej għalajja. U miexi. U f'daqqa waħda nisma' ħoss. U koll jena deċidejt li ma najjaċ jekk ma jkollix bżon najja tal-lajnuna jew hekk, ħalli ma neħlix enerġija. M'għandix nikol, ma rix nixrob minn dak l-ilma. Għalli jista' jkun dal-ilma jkun infettat b'xi ħaġa jiena żgur hemm ħamut. U smajt ħoss u qed oqbad najja tal-lajut. U nisma' risposta lura. U nara kienet teacher tiegħi u ġiet ma' ieħor.
Dil-healer, dil-maestra. Iwa, issa u kol kienem ħsieb illi zamni illi kienet qalt li ħadet ċertu pjanti illi qalt li jekk in-nies jintilfu, ma nafx jekk hux gidba jew le ma nistax naħlef fuqha għax jużaw ħafna tricks. Illi jekk in-nies jintilfu tkun tista' tara fejn qegħdin. U bbażajt fuqha naqra. Din il-biċċa qed tisma' jekk vera li qed tgħid li din ngħidu li vera taf issibni. Il-ħaġa, il-fatt li tieħu daw il-pjanti biex tkun tista' tara n-nies mitlufin. Għaltilek qabel ma inti qbad tlaqt timxi? Inti ħadd insurance dil-affarijiet. Le. Ma qalt li liġru hekk imma jiena ma dak il-ħin meċċis ma din ħassibni jekk nintilef. Ma kienx hemm dan il-ħsieb. Jien ma rridx nintilef. Ma rridx imma maċ u hija forsi nieħu riskju naqażejjed għax dik l-aħħar mill-aħħar. Xejn, laqas kien hemm dak il-ħsieb għax jiena wkoll. La darba ntlift u mbagħad ftakart. Żomm sekonda, dik ma kienx tuħu l-pjanti biex. Waqt li kont taħt is-siġra x'jien kelli xogg kbir, xejn ma ġiġa moħħi li jisma'. Waqt li qed naħseb fuq ħajti, fuq il-mowt jien ħammut. So, u feġġed il-mara ma? Ma kien hemm ieħor jgħix fil-madwar u trekkjawni b'xi mod u jiena kont qiegħed u x'intlajt u mbagħad tlajt tal-lawni tatni l-ilma u ġismi xokk ieħor bdejt inħoss kull daqqa li kelli. Isu qalbi bdiet tippampja d-demm u kull qatta li kelli ġa saqajja u daqqa li kont ħadd bdejt inħosshom kollha. Għax hemmhekk ħassejt nikomdu biżejjed illi nista' nerġa' issa għadaw salvawni lili. Hemmhekk u tant kont ferħan illi qed jiena għandi sodda u kamra u m'għandix għalfejn gerger. M'għandix għalfejn noqgħod niddejja għax m'għandix nagħmel. Għandi kollox. U t-talima minn dik il-ġraja kollha x'kienet? Jiena mbagħad wara ħafna snin wara bdejt ngħid għax imbagħad jiena rrid ngħid lil din it-tfajla li nħobba. Mela kien hemm ħafna talim, kienet mela dit tfajla ma tafnix. Jiena ġejt lura Malta battela ittra daqshekk. Tgħid isma' dan miġnun. Bil-miktub? Bil-miktub li rrid niltaqa' magħha ma settela isma' grazzi bla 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 tallimt illi dik m'għandekx tagħmilha. U mhux hekk għax jiena wkoll f'dak ix-xarejn għamilt promiss mal-ispirtu, mal-ħajja, illi qabel tiġi din f'ħajti jiena lest li nistennija u ma jkollix mar oħra. Għax din għalija, din salvatni. Ma inti għamil dil-weda mal-ispirtu? Mal-ispirtu. L-ispirtu tal-ġungla? Mal-ispirtu, għalija hemm spirtu wieħed. L-ispirtu li probabbli l-Kristjani interpretaħ bħala Alla, jew dak li pervadi kollox. U għamilt weda ma dal-ispirtu li jekk sa ma inti tkun ma din il-mara, musta tkun ma mara oħra. Ma jkollix mara oħra. Ksirt il-weda ma l-ispirtu? Le. Inti stanna, men, għandi stajja, mux għalek edina, sa' nitkellmu fuq. Għaddeja ma tux grok mi għajem, massa. Għani xrob ta' t-selmar. Grok kelma, isu vodka. Jo sambuka. Xikrua. Bieġbok il-sambuka? Kien. Qabel fil-ħajja tal-parties. L-ardak, l-aftershock, dawek il-Halloween. Minn ma kem kont naqla roza. Latrina, jizu. Ma kull kantoniera, imma msomma. Jena għam kont għamil dik il-weda illi inkun maħħa u sħabi għallu l-mġnun. Xtallim tiktar illi il-ħajta. Kif evolvi d-lissar ma battela d-litra? Bdin battela d-litra jena u rrit. L-xisima? Il-dik. Dik Dik li tqajt maħħa, dakinar. Tajjeb. Attent, qiegħed anka jena, qed tisma' nara ma toħroġlok. Jien qiegħed attent man. Ġed nilabu hangman biżen. U
kif żvolġit l-istorja. Din għadni qatt ma kelli ċans niltaqa' magħha xi raġuni oħra. Fimt wara illi dik kienet simbolu illi mhux id-din bħal ħolma meta toħlom li jiġri fil-ħolm huwa kollu simbolu. Anka dil-ħajja hija kollu simbolu, ma x'in l-essenza wara dak is-simbolu. It-talima kienet illum il-ġurnata illi jkun hemm xi ħaġa akbar minni illi jien lest li ngħix għaliha. Għax waqt li hemm xi ħaġa akbar minni li jien lest li ngħix għaliha, id-diffikultajiet nista' naffronthom. Jekk m'hemm xi ħaġa akbar minni milli qed ngħix għaliha, m'hemmx saħħa biżżejjed biex m'hemmx power. Ħansaqsik fuq dil ta' xi ħaġa akbar minni għax jisni mill-li naf mill-biografija tiegħek meta naħseb dwarha dejjem kien hemm din it-tfittxija ta' xi ħaġa akbar minn li tik skop imma mbagħad la darba tiskop riħda l-iskop jisek tidħol għalih b'ruħek b'ġismek u b'kollox biex ta' għandek tenaxta u feroċità kbira. Grazzi tal-li qed issegwu din it-taħdida bejni u bejn Eltin, il-vera grat ta' sosten li tuna. Għajr sosten ta'kom hemm ukoll għatta azzjendi joġobhom dan il-podcast jappoġġawh u jagħmluh vijabbli għal daqstant ma nistax nirrakkomanda biżżejjed li tagħmlu użu fejn tistgħu minn dawn l-azzjendi li jagħmlu dan kollox possibbli tagħmlu użu mis-servizzi u prodotti tagħhom. Dawn huma id-Derek Meats, Hungry Hippie, grazzi lil Browns, Apex Media, Vini e Capricci, Maple, Garmin, E-Cabs, Stretta, Kutriko, kif ukoll Teatru Malta li bejn is-16 u l-25 ta' Ġunju għandhom wirja interessanti ħafna li se jiddereġuha Chris Gattu u Paul Portelli li huma tnej min-nies li għandhom għarfien teatrali estensiv aktar minn kemm il-pinna ta' Malmul Mifsuta. Il-wirja jisma' dik is-siġra f'nofs ta' triq. U se tkun qed tittella ġewwa l-Lemcast fl-aħħar ġdid. Aktar minn hekk mużika wkoll oriġinali ta' Albert Garcia jtellgħuha Teatru Anon, Teatru Malta, Theater Anon, Teatru Malta u Festivals Malta. Nirrakkomandahha immens. Lura taħdida tiegħi Eltin. Ta' 17 ukoll niftakar miltqajt ma' tfajla kienet pregnant, kellha 16-il sena kella 6 months pregnancy u dakin u ma din it-tfajla jena ħassejt l-ewwel imħabba. Illi mill-passat fej kont naqliba lil kulħadd left, right and center u ma nħoss u jena strong u jena b'saħħti u m'għandix feelings u jena nagħmel li rrid u li joġobni u li għandi f'moħħi dejjem nagħmlu. Iltqajt ma din it-tfajla u qed hemm tifel u ħabbejt lila bit-tifel qed tisma' kieku jiena kelli tifel. U m'għandix mara. Nixtieq li jkun hemm xi ħadd jħobbu lit-tifel tiegħi jew tifla. Qed mela jiena nista' nagħmel l-istess magħhom dawn. U wasal li sa dal-punt ma tantx speċa mill-profile li għattajt ma tantx kont bniedem altruist. Ma f'dal-punt kont altruist. Għalfejn. Ma nafx jisu l-ewwel għax qalb hemm. Kulħadd għandu qalb, anke Hitler għandu qalb. Jo kellu. Meta tara fil-font l-affarijiet tara li l-imħabba dejjem hemm. Mbagħad fejn nkunu tlajna l-esperjenzi li nkunu ġibna fil-ħajja. L-affarijiet jibdew imma għalfejn għal-tifel. Għalfejn inti ħabbejt li tifel qabel ma ħabbejt it-tfajla? Le, flimkien ġew daw, pakket, għax kienet għadha pregnant. Dal-punt hu kellu tfal Brian? Le. Imma jiena kont naqleb l-affarijiet fuqi, isma' kieku jiena floka. Naħseb l-ewwel darba li qlibt l-affarijiet fuqi. Qed tisma' kieku jiena floka u naħseb stanna, skużani. Kieku jiena floka, jien xirrid, ma rrid il xi ħadd jieħu ħsiebi. Jieħu ħsieb it-tifel tiegħi. Imma naħseb iktar kienet ħaġa fejn jista' jkun illi ma kienx hemm connection biżżejjed bejhom u missieri u jiena u bdejt nipproġetta din kien hemm taħlita ta' affarijiet
jien kont qed nikber. U xtaqt inti sewwi, speċa din il-ġenerazzjoni sewwi. Nsowwi dak illi ħassejt illi ma tawniex huma. Bħala tifel. Għax jiena wkoll niftakarni ta' xar snin ngħid, irrid nipprova minn kollox fid-dinja biex jekk ikolli tfal inkun nista' nirrelata magħhom u nifhimhom. Għax jiena ħassejtni li qatt ma setgħu jifhmuni ommi u missieri. Brian il-mara tiegħu iwa. Imma ommi u missieri li qed irrid nipprova minn kollox biex jekk it-tfal jibdew għaddejjem minn ċertu sitwazzjoni kif ħanifhimhom jekk jien stess ma għamilthomx dawn l-affarijiet. Brian kemm hu ikbar minnek hawn? 15-il sena. All right. Okay. Ħafna, okay. U għalfej tajt li kien jifmek? Għax jekk kont inħossu kien relax miegħi dem ħallini nilab nagħmel. Però kellu disciplina miegħek. Inħoss li ma kienx isma' ħammar u jien kont nisma' minnu. Ma kellux dik id-disciplina ta' isma' men. Jekk ma tagħmilx hekk ħataqla xeba. Għad ma kellimni hekk. Kellu awtorità. Kellu awtorità kont nibża minnu għax huwa għallimni l-music, pereżempju konna nipprova nagħmel lessons tal-music ma kontx nistudja. Konna fil-banju, fil-kamra tal-banju għax ma studjajx, kont nibża minnu, kont għandi żgħir. Kelli xi 7. U x'kien tkun il-konsegwenza jekk ma tistudjax? Xejn. Kien jien l-istudja men. Imma xorta kont tibża minnu? Kont nibża minnu. Mikel li ma kienx hemm konsegwenza. Għax kont naf li isni nuqqas illi ma studjajx, illi għamilt xi ħaġa ħażina ma studjajx u mhux qed nagħti qisu l-aħjar tiegħi. Insomma, allura l-ewwel kellek din il-tqajt ma' din il-mana li kellha dan il-baby. Dan il-baby u inti empatizzajt b'tali mod li għad tisma' kieku jiena nixtieq li xagħti uħsibi. bil-baby. Allura jgħaddi ħanħodha bis-serjetà. Eżatt. U ħadha bis-serjetà. U ħadta bis-serjetà u jiena spiċċajt l-ewwel darba spiċċajt l-Ingilterra u Londra, student tal-ITS. Niftakarni qiegħed żibel ħara bl-alkoħol fajli ġejjin qudiem wiċċi u jiena ngħidhom le. Londra ġifgħu ġa pajjiż ieħor kellna overseas relationship u qed le. Issa għalija kienet xi ħaġa kbira. X'eta kellek dal-punt? Kelli 17. Ta' 17 tlajt Londra, hemmhekk kelli l-ewwel naħseb f'dak iż-żmien kien hemm l-ewwel qisu wake up call għax jiena meta ta' 15-16 kont ktibt march ukoll u f'daqqa waħda sirt kont tajjeb fil-music, kont ktibt march tajjeb illi kulħadd tridu u jiena n-nies il-poplu qiegħed fuq l-ispalla u f'daqqa kien hemm sena fejn ta' kontrina kienu għamlu disin kważi bħal tagħna u l-kelma ġrat illi jiena kont tajt dan id-disin u f'daqqa waħda minn ħafna ħbieb u minn fama tajba kemm kont il-fuq inżilt l-isfel da li qiegħed l-Ingilterra ma nista' nagħmel xejn, ma nista' ngħid xejn, kelli kont nitlob kuljum biex forsi l-verità toħroġ għax mhux jien ma nistax ngħidilhom miġġieled mill-ikbar ħabib tiegħi, dar ħbieb tiegħi qed jaħsbu li jien. Meta rajt id-disin ta' xiex? Disin tal-armar. Pereżempju jien fassal din it-tazza u inti għamil tazza kważi bħal tiegħi. U kienu ċerti li b'xi mod id-disin għadda għandhom. Id-disin tagħhom għadda. U żgurek ġrat. Bil-fors, issa kif tagħmel l-istess kopja ma jistax ikun hemm illi tnejn minn nies ħasbu eżatt kważi l-istess disin. U kont peress li jien għandi ħija ma ta' San Mikiel. Konkludew jiena. Spija. Imma x'inhu l-inċentiv ta' organizzazzjoni rivali li jikkupjaw id-dizin? Fis-sens ta' di mhux kompetizzjoni, jekk konna tnej l-istess dizin, mhux drol iktar li nistgħu niġu? Ma nafx saqsi lilhom. Il-podcast li jmiss, ibatuli. Uħana ħankomplu bl-investigazzjoni tal-baqra kontra l-bajda. Għadhom imqabda ma' ġuġini jew? Naħseb issa l-festa li ma dix kif kienet. Ma memx. Ma naħsibx li għandek il-pika, li ma mmur, ma nafx biex ngħidlek, għax mbagħad kien jiena qatt ma fallejt festa u kien hemm żmien fejn qed tisma' festa jew il-jungle. U ddeċidejt li nażel il-jungle. X'inhu d-differenza bejn il-festa u l-jungle? Il-jungle titgħallem. Il-festa le?
Il-festa kon nitallem nsir vera ħara. Biss unikament. Għalija, ċelebrazzjoni qiegħed mal-ħbieb, inkan kont nitallem il-marċi. Nitallem il-klim tal-marċi biex nkun sta najru. Kantalna marċ. U oqodu jandannati. Kollek jibdersti. Oqodu t-tiffiċa bil-mod dannati. Waħda minn dawk. Sewa, mela, alright, tlaqna l-ura l-istoria ta' din kif spiċċa din l-istoria ma' del-Mara Pregnant? Umbat, jiena tajta qalbi, u bażikament din spiċċat marret ma' missir il-baby, bla ma' qaltli u qaltli li kienet miegħu għal-flus u tipo ta' għandu kollox u għaxu senjur jista' jgħinha u hemm vera nkazzajt. Jgħet mela alright. Mela jien tajta qalbi u ġara hekk mela alright. Arġa' mur lura. It-talima kienet. Jiena għalija kienet it-talima isma' ħojet tara x'ġilek meta tħobb u tiftaħ qalbek ma' mur lura. Għax hemm m'hemmx problemi. U rġajt sirt villan. U li rrit impattijela bil-kbir. Li rrit pattijela. Ma konċ rrit inkellima u kelli ħafna ħdura liha. Konti fel-żajr fem fl-istessin, kelli 17 sena li Madonna kontaf. U fl-istessin hemm dat tifel. Hemm it-tifel li ħabbejt bħala tifel tiegħi li dik xi ħaġa oħra li tallimt isma'. It-tifel ma kienx tiegħi. Imma hemmx għalfejn ma tħobbux, imma mhux illi nagħmlu tiegħi meta mhux tiegħi. Fimta x'għalija. X'inhi d-definizzjoni tiegħek ta' tiegħi? Tiegħi għandi din tiegħi ħadd ma jista' joħodha. Din il-possession tiegħi ħadd ma jista' joħodha. Minti taħseb li jkollok it-tfal bioloġikament dik ħad tkun ir-relazzjoni? Le, issa llum differenti. Jiġu tru minni u ma tagħhom infushom. Mux daw mux tiegħi. Ġew tru. Jiġifieri mhux il-bioloġija hija id-distinzjoni. Mhux għax bioloġikament ma kienx it-tifel tiegħek, imma għax inti kont qis li kien bniedem ieħor se jkun il-proprjetà tiegħek. Eżatti, bħal mara, bħal kollox. Jiena nista' li din nagħmilha l-proprjetà tiegħi u jekk ħad tiġi inti isek ħatli xi ħaġa li hemmhekk hemm ħafna suffering. Li wara tallimt. Allora, sirt riċadif u dejt issegwi l-instinti li bidinużi tiegħek u rġaj bdejt Komplejt bħal-fnik. Komplejt bħal-fnik u l-fkieren. Il-fkieren? Ekke, jgħidu jisek fekruna jew jisek fenek? Jisek fenek. Il-fkieren jagħmlu ħafna seks. Mela il-papri żgur, għax kelli papri. Ma nitkellmu fuq il-papri u dak. Titgħallem fuq dal-podcast tajlix. Papri żgur. Kellna papra salvaġġa mennu infatti spiċċa ġal-forn. Għax dabbet falti jew b'kollox, kien jibqa' għaddej. Jaqbadhom, tfaħħom rashom mal-isfel. Jistuprom. Minn kollox kien jiġi qudiemu, Frank kien jismu. No quacks given. Frank spiċċa l-forn blażel. Għaw il-dar ta'kom, dar ta'kom kelkom il-papri, xet t-Google, what are some fun facts about duck sex? Min jgħajt li dal-podcast muwix xempju ta' l-edukazzjoni, mela, Iwa, dik veru. Ducks are one of the few birds with penises, kontafa, but these aren't just any penises, they explode out of their body like 4th of July snakes to as much as 9 inches in length. Għaj, tista taħos nażin. Bħal tal-ħanżir, iż-żagġi, rajtu? Tal-ħanżir kun noklu kol? Ikun twil ħafna. U noklu, men, dik li għandhom. Isu screwdriver, tal-papra, xmeta għaluli, għatanamilkom bis-serjeta. Għalfej titallali ritratti tal-żbub tal-ħnieżer. Nista? Education. Da mux parti mill-kontratti għaj. Mela, nista' mor lura għal-amazing duck sex facts, ma. Even weirder, male ducks grow a new corkscrew penis each year.
that can vary in size depending on the amount of competition from the other duck dudes. Ma konċ nafli. Xej ma għanna, fru, Mela. Ma bħal papri. Mela bħal papri kont qed tagħmel. Eżatt. Imma ma kontx Ma kontx din il-biċċa. Fallu darba fis-sena u tkabbar il-ġdid. Sissa kont li kelli oriġinal, li ġimijaj. Li ġimijak? Li ġimijaj. Pero kien impenjat. Impenjat. Ħafna. Sewa. Mela, fl-istessin inti qed tkabbar l-arfin tiegħek fid-dinja tal-Ċina. Jena meta kont ċef ma kontx wieħed mit-tajbin inħossni għax jien moħħni biex impejjeb u nieħdu baż. Imma kont inħobbek ċina għax dejjem nħobb pjaċir nitgħallem. U kont naf li kien hemm ħafna chefs aħjar minni l-iskola, ma meta mort l-Ingilterra, sibt min jieħu ħsiebi, jisu għax jiena l-ewwel chef li kelli hawn Malta kien junkie jieħu l-eroina ġar ċina. Bro, tenħarstik, jek għanlek għalfi. Għaxet għetajt ħafna affarijiet li huma analogi għall-esperienzi tiegħi. Ħafna affarijiet. Wara ħanot ngħidlek, ħanot niftaq qalbi miegħek, mhux se ngħidu fuq, ma ħafna. U ġifieri b'mod inkredibbli. Għax jiena kont fil-Ċina, kont naħdem fil-Ċina, kont l-ITS, u wieħed mill-ewwel head chefs li kelli, mhux l-ewwel, ma wieħed minnhom ġifieri kien letteralment mhux smek kien jieħu, naħseb kien jieħu kol smek, imma kien jitfal il-kok fuq l-iskaffa, ħalli hemmhekk, ħalli mifruxa, u bej order u ieħor jew waqt li jkun qed għandna id-demi glass, joħroġ order jiġbed linja jkompli. U kien jiġi fies għal aħħar tal-lejl dak tista' immaġna għandna kien inżaġġi 2 grammi. Imma inkredibbli kemm hemm similtajiet bejn l-istorja tiegħek. U mort l-Ingilterra, insomma. Mela, mbagħad mort l-Ingilterra sib ċef li jieħu ħsiebi. U bdew jgħalmuni u bdejt inħossni tnitjieb. Sib ħadd min jieħu ħsiebi u isma' jien kont nagħti l-aħjar tiegħi. Konna jiena ħabib tiegħi llum qiegħed head chef u għandhom stella. Malta hija. U dak iż-żmien bdejt insib interessant kont nieħu pjaċir insajjar fuq is-sauce section u kull marit insajjar laħmijiet u sosis u nitgħallem fuq is-sosis kelli faxxinazzjoni kbira għas-sosis. U kont fil-break, pereżempju kien konna 3 sigħat break u jien kont noqgħod ċina ħares lej borma issir u ntoma il-ħin kollu waqt li qed issir biex nara l-bidla ta' x'qed jiġri kelli dik il-passjoni. Mbagħad niftakar fl-aħħar tas-sena x-xef qal li isma' jekk tkun xef tajjeb trid iddur iċ-Ċina kollha. Jiena il-pastry ma kontx naħmilha, l-larder ma kontx naħmel imkien, sos bistin insajjar. U kont qed inħossni nsir tajjeb. Fis-sauce section? Fis-sauce section għaddejjin fullhom gas down. Mbagħad ġejt Malta. Tajjeb hekk. Tajjeb hekk ma. Ġejt Malta, dħalt l-aħħar sena l-ITS, imma xin ġejt Malta minn barra, jiena Malta ma stajx naħdem, in-nies il-mentalità li esperjenzajt fik Ċina u Malta tal-biża kien. Kont head chef Baħariċċa ukoll. Kont naħdem ġa hotel. X'kien fuq il-mentalità li kont tara f'ira? Aw Malta, per eżempju, jekk aħna x-xef kien jgħid nisma' għamlu din hekk, aw Malta kollox kien jgħaddi dak iż-żmien. U marġa kollox kien jgħaddi mal-fej min-naħa ta' min. Ta' min kien l-obbligu li jgħid isma' ma tgħaddix. Ix-xef u ta' taħtu. U ta' taħtu, però ma kontx isib din ix-xorta disciplina. Almenu fej mortiena u kienet hotel tajba, 5 star li supposti tajba u mortem u n-nis kont nejdilom tmorrux Morx tiklu. Għanreġan saqlek naqqa l-mikrofon ġet jgħidu li mux tajjab. Il-team tekniku jgħidu Għalek, kellem. Tajjabek? Bomba, all right. Kien la ġemba? Bħal tal-papra. Le tal-papra. Tal-papra ek. Ek. Xfiħda. Alright. Mela, sibt nuqqas ta' impennu diligenza kbira fil-ċina Maltija, l-umenu ta' dik il-lokanda dak iż-żmien. U inti deċidejt faket jiena mhux se nibqa'
naqbad aeroplan. Jien spiċċajt l-ITS, għamil sena kont ħeċċef hawnhekk u wkoll l-ITS offru li illi nitla nagħmel extension tal-kors, konna jiena ieħor Malti, ma nafx il-għala, offru li għax ma nħoss li ma kontx mit-tajbin. U batuna Franza, u Franza għalunna isma' intkom ħatmorru taħdmu ġa Michelin star u jiena sa dak iż-żmien kont għandi kif nara platti minn ġa Michelin star u qed tistra kemm sabiħ dalikel, kemm nixtieq nibda nsajjarek. U daqqa waħda toħroġ din l-opportunità. Tlajna Franza, jiena u sieħbi u l-ewwel 3 xhur konna fetħu skola, jiena u konna nirrappreżentaw il-Malta, ġabuna fuq il-gazzetta, konna rbaħna l-aħjar mejda. L-ITS kienu sapportjawna hemmhekk u mbagħad kienu għaduna €1,000 fix-xahar u kull ma tawna €1,000 fi 3 xhur kien hemm ħafna diżastru. Ġadin l-iskola, li batuni naħdem ġa Michelin u l-sieħbi ma batuħx, sieħbi d-deċida li jgżel Malta u li qalu li isma' xi €200 kienu ħajħalsuna fix-xahar. F'dik Ċina. Trid jew ma tridx. U jien qed tisma' qiegħed qed ħammur. Ma kif ħatgħix €100? Jiena l-aqwa li jtuni kamra fejn noqgħod. Ġifieri fejn torqod? Tuni fejn norqod, kon noqgħod ġa etik. Imma accommodation. Fejn kont Franza? Franza kont l-ewwel fis-South dej Montpellier. Mbagħad lajt ansih dej Ginevra, dej Switzerland. U ximmort nara l-post ta' kċin bżajf. Fejn kien hemm dan Ansi fejn kont naħdem ġal Michelin. Sewa. Xin rajt dawk ix-chefs. Mek serjeti u ġeja tiegħi. Ksaħt, għax rajtom dritti, xema. U mort hemmhekk ġak Ċina u tipo esperjenzajt xi ħaġa li qatt ma kont esperjenzajt qabel. L-ewwel ħaġa li ħassejt kienet biża'. Il-biża'. Kont intimidat. Ħafna. U meta rajthom dritti xema? Xema, dritti xema, ġal-armi. Bil-waqt li qed jaħdmu dawn aħna konna jekk m'għandekx tagħmel tittoqgħod dritt u ma tgħid xejn. Jekk tagħmel żball kellna s-suxef kellu verga kien jitfaħa fuq in-nar u jiġu jaħraqlek idek. Jiena da mhux abbuż fuq il-post tax-xogħol. Dak abbuż. Imma qabel hekk kienu ċejjen qabel. Jiena ħdimt ma' chefs fejn, ma nafx jekk smajġ Gordon Ramsay, minnu, il-chef de parti tiegħu. Ħdimt ma' chef de parti tiegħu meta Gordon Ramsay kien għadu żgħir. U kien Gordon Ramsay kien jaqla ħafna ġal-kustilli bil-pon. Minant dan li ħdimt miegħu jiena. Meta tħares lura parti jinnik, x'tikkonkludi fuq dik l-esperjenza? Biex hija ħaġa tajba li l-mentor tiegħek ikun daqshekk fiżikament aggressiv? Le. Mhijiex ħaġa tajba. Le għax infatti ħdimt ma' x-xef li kelli l-aħħar wieħed. Ma kienx xef li jekk jgħidlek le tfisser le u tagħmel xi ħaġa. Tagħmilx bil-kontra li qed jgħidlek. Imma kellu ċertu way ta' kif kien jgħallem, kien nisma'. Kien għallim tajjeb, kien mentor tajjeb. U kif kont tiskopri din l-affari li per eżempju jekk tieħu żball da ħajsaħħan virga u ħajħraqlek idejk biha? Għax rajtu jagħmilha. Imma kienet xi ħaġa li kontu tifhmu li se tiġri? Jew sempliċement rajta darba tiġri għad di tiġri dejjem u ġrat iktar minn darba? Ġrat iktar minn darba, kont naf li tiġri. Imma u x'ħsib dak il-ħin? ċej, jiena qiegħed hemm biex naħdem biex nitgħallem. Hekk jiġri ġak ċejjen, mela hekk jiġri, jiena hekk qed nara. Mela imma l-ikel li rajt, is-sistema li kellhom impeccabbli kienet. Aħna konna xi 30 chef u bdejt naħdem ġal-pastry u kienu qalu li isma' importanti li għati l-aħjar tiegħek imma xi kultant ukoll l-istudenti jabbużawhom u jħalluhom pereżempju qattaw il-ħaxix isfel jew il-frott fuq, jien għamilt ċara qatta l-frott. U wara xerret lu isma' qed li ġejtaw biex nitgħallem. Għetlu maġ noqtem fuq iktar. Il-data tal-virga? Il-pastry chef. Għaxina bdejt fil-pastry. Peress li ma konċ naħmilha l-pastry, għet xammur fil-pastry, menna xekin għalli l-ewel chef. Għet xammur fil-pastry, forsi ndallem xaħġa.
Għetlu ħoj, għetlu men, jinġejtaw biex nitallem. Għetlu rrit ninżel isfel, għax kont nkun ġa kamra fuq, wahdi, nisma il-music, un għatta il-ħaxix, il-frott, u mbagħad kien niżel nisfel u l-arwieħed jibatuh lem, xort tagħmel ix-xogħol tajjeb. Mbagħad tafawni fi kċina u qalu li għaw mhux il-pastry. Għawek m'għandek xa. Imma l-istess wieħed illi kien jaħraq li dejn tan-nies, darba li x-xef jien ma fimtux, darbtejn ma fimtux, jitkellem bil-Franċiż għax kont għadni nitgħallem. Umma li qal l-order li talab minn għandi ma tajtelux ma fimtux u jqabbad jajat. U jajat u ġi dan is-sous-chef u daħaq li, għamil li ju, emizni u tal-għalem. Għax induna li ma fimx. Jien għetlu, għaxu kien jitkellem bl-Inglis. Għetlu ma fimtux, men, għetlu xirid. Kellek esperienzi aktar violenti minn hekk? Ġili raċi porma ġeja rasek jgħid? Iva. Mela, platti tiru. Platti tiru, fid-direzzjoni ġenerali tijak u fid-direzzjoni esplicita tijak? Fid-direzzjoni ġenerali tijaj u fid-direzzjoni ta' kollox. So, għalfej? Bażikament kont kelli ħafna xogħol x'namel u dan riet illi il-fom intello niwiskjaħ bidi mela dan għajat l-waiter, il-waiter ġi datajtu s-sos iffomja u tela il-plat. Ħalli l-fom ma jaqax. Konet namel sabajon. U titieħ il-krema ġifiri u ma tajtulux jekk is-sos. U qabżitlu. Naf kif imma kien ilu fuqi dan kont nidħol ix-xogħol u minn fil-lodu kien jibda jaqbad. Dan l-istess qgħu fansi fejqet Le, dan imbagħad jiena kont mort Jersey, kont laqt minn Jersey għax kelli problema ma' sous-chef u mort naħdemaw Londra. U da chef man jgara l-platti u darba minnu qabżit li sajna biex taqbiż li ma' sous-chef hekk. Laqas kien sous-chef, kien head chef, kien il-head chef, kien hemm executive chef u kien il-head chef tiegħu qabżet li għetlu sma' men, għetlu inti darba tejlijek, darba oħra tejlijek, xi trid nagħmel men, għetlu kif trid inkun naf xi trid jekk qatt ma tejli l-istess ħaġa. U l-executive chef jitħaq minn warajh. Mbagħad darba minnhom għetlu inti miegħi biss men tajjat. Għalli għax jiena rridek tilħaq flok jew u għalaq li ħalqi. Hemmhekk imma xorta kont tajjejt u jiena wara Franza kont mor Jersey għax kienu qalulna li ridu jiftħu restorant minn xej u jtellgħuh u jġibu Michelin. U jiena kont qed isma' x'jirrikjedi biex ikollok Michelin star għax Franza kont mor ġew wieħed kien lest. U rrid nara x'inhu l-proċess men ħassejtni entużjast biex inkun nara x'jirrikjedi il-proċess. Mort hemmhekk u sibt kollox bażikament li dawn għadun li ħadib naħdem ġal Michelin u bdejt insott it-toqob ġal hotel. Mbagħad telgħu ħafna Maltin u meta jien marriċ naħdem mal-Maltin. Imma l-Maltin la darba joħorġu barra minn xtutna u jiġu integrati f'sistema fejn hemm iktar attenzjoni u iktar f'sens ta' responsabilta lej il-bqija tal-kollegi. U forsi din hija verità ta' dak iż-żmien għax jista' jkun l-affarijiet issa llum il-ġurnata nbidlu. Naħseb li nbidlu żgur. Nbidlu, mela il-Maltin la darba mbagħad speċa jiġu mrawhom f'dik f'sistema ġdida iktar formidabbli jsiru wkoll huma aħjar. Huma kienu tajbin dawn in-nies li ġew, imma mbagħad kien hemm isa pika bejn il-Maltin? Bejn il-Maltin, bejn min kien l-aħjar u tipo ta' ħafna poking u ħafna daħ. Mela, ħalek, għax qed nitkellmu ħafna fuq il-kellim qabad naqanġuh. Isma' il-dawk in-nistan barra saqsejtu għom jekk xieklu? Għaret, ġieħed ma xieħosni għanna. U ħatiklu? ħadd minnkom ħajjekol? Tikol xaġamej? Ma, neħdu 5 minuti ħanna xi ħaġa x'waqt li naqażaqi. Le. Għandek buzz? Mela. Break there.
Żur Vini e Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.viniecapricci.com. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Mela, għaxtenat ħafna din, per eżempju, mill-film favoriti tiegħi American Beauty, ma nafx għax rajtu, u film inkredibli, miktub vera tajjeb, kommentarju fuq il-bniedem li kollha dejjem midlife crisis jgħix dan il-madwar vera sterili ta' suburban Amerika, insomma, u da tipu jkun il-prova jerġa' ssib xalleċitament f'ħajtu, imma jagħmel ħafna din xi darbtej jagħmel ta' darbid l-istqarrija fil-film ta' li tgħix ħajtek like it's the last day of your life, but at one point it actually is. Fil-film. U ħafna, u t-naħt ħafna, speċa l-axħar darba del għalt li jisma t-nħosni naqra ansjuza fuq xaġa ta' jisma del 23 kwieta. We're all a bunch of hairless monkeys floating through space and we're all gonna die in the end and none of us make it out alive għattila. This was yesterday. Or the Bert Lula. Xaħġek, insomma, ju mejt li t-timilu. Najduha ħafna xurxin, tipo tuħux il-ħajja b'wis-serjetà fl-axħar mill-axħar da. Kulħadd ħajmut u li tagħti forsi wis sinifikat għall-ħajja hija kważi redikola fil-kuntest li inti bniedem li esseri bioloġika li fl-axħar mill-axħar ħassib it-tmiem tagħha. Però diffiċli tgħixha. Diffiċli, xorta tiġi f'pożizzjonijiet fejn tħoss dik il-pressjoni, fejn tħoss dik l-ansjetà, fejn u fl-istess ħin ngħid imnalla li xorta tħoss dik l-ansjetà, dik l-eċitament, dik il-biża li ħanfalli għax tagħmel il-ħajja ħafna iktar prezzjuża. U dak il-moment ħafna iktar li fih ħafna iktar skop. Allura dan il-bilanċ li għed fit-taxint jisu speċa bej li nħejru biex fil-moment tal-mewt nkun b'xi mod preparat. Nieħu l-bqija tal-ħajja fil-kuntest li jena l-iktar ħaġa importanti li nkun preparat għal-mewt, pero fl-istess ħin trid tgħix ħajtek kull jum u xorta tieħu l-gost, il-pjaċir u s-sens li tik il-ħajja, speċa huwa bilanċ vera komplikat. Sakemm taqbad il-kaptu tiegħu, għax sakemm tiġi ħajtek. Evidentament jiena għadni l-bot ħafna. Għax hemm il-wix illi pereżempju inkun taġit ġafija li din tkatret fuq il-patt tiegħi qabel ma kellix dan il-ħsieb ma kienx jeżisti, ma kienx hemm ġa moħħi. Ton saqsis ma kif nista' nkun taġit. Trina fil-mowġeja, tru l-esperjenza tiegħi, illi mhux xi ħadd li qed jgħid li jiena esperjenzajta meta ntlift il-biċċa tax-xogħol. Allura isma' kif ħa nipprepara, naf illi tru talim illi jgħidu li ħat iżra l-lum ħat taħsdu għada, ġifir xħan iżra ġa moħħi u il-bicċa tal-karattru tiegħi l-lum hija għax għamil ċertu affarijiet qabel. Da Tibetan Buddhism. Mela, jekk kollox għandu kawża. Jiena kif nista' niżra xi ħaġa oħra biex jekk hemm ħajja fil-futur. Jiena jkolli kondizzjonijiet fejn forsi nkun nista' nifhem iktar it-talim. Forsi kolli qalbi tajba, forsi ma nkunx daqshekk xħieħ, forsi ma jkollix daqshekk kejra. Allura qed naħdem moħħi, qed niżra dik iż-żerrija issa, ħalli mhux qed ngħid illi hemm, daw il-kodba tgħidu hekk. Immut nikkonferma xejn. Imma jekk hemm,
Iż-żerrija edem, misma x'inhi l-attitudni, jiena kif nista' ngħix, jekk ħajkolli ħajja fil-futur, x'nista' nagħmel issa biex dik il-ħajja tkun hekk fil-futur. Allura hemmhekk jiġi training ground tiegħi. Did-dinja tiġi training ground tiegħi, hekk ma nistax nagħmlu għaw fejn nagħmlu jiena. Ġifieri inti tgħix il-ħajja b'dik il-mentalità ta' jiena qiegħed hawnhekk biex fuq avventura biex niskopri li l-nifsi u biex nitgħallem dwar in-nifsi. Biex nitgħallem dwar in-nifsi u tru li l-nifsi nitgħallem dwar ħadd ieħor għax jien sib tagħlim ukoll Tibetan Buddhism fejn jgħid illi kull ħaġa li taħseb u tgħaddi minnha l-ewwel pass u li tgħid lilek innifsek anke jekk ma temminx li tgħid lilek innifsek illi ħadd ieħor din l-esperjenza wkoll qed jgħaddi minnha. Ħadd ieħor dan il-ħsieb ukoll qed jgħaddi minnu għaw xi ħadd ieħor minn dawn il-biljuni kollha ta' nies illi qiegħed fl-istess sitwazzjoni tiegħi. Allura kif nista' nuża dal-ġisem, din l-esperjenza, dawn l-emozzjonijiet kollha bħala għodda. Ġifieri hemmhekk inti isek tiġi ma taħodix personali, imma din hija human experience. U through dil-human experience illi jiena qed nieħu nkun nista' nirrelata miegħek. Isma' jekk tgħidli isma' men jien tlift il-xi ħadd u tinħossni mdejjaq. Għax jiena u ma bħalek jien nista' nirrelata miegħek u forsi nista' nara inti x'sapport għandek bżonn. Allura meta tasal biex ħajtek torbita ma dan it-twemmin. Xi skop jifdli l-ħajja jekk il-ħajja l-unika għan tagħha u li tipprepara għat-tmiem tagħha. Għax huma jgħidu li m'hemmx tmiem. Okay. All right. Illi m'hemmx tmiem u tibqa' għaddejja il-ħajja. U illi lan ukoll U tix taħseb fuq il-ħajja ta' wara l-mewt? Jiena qed nipprattika. Ma nistax ngħidlek illi iva hekk hemm imma inħoss illi hekk hemm. Allura peress li jiena nemmen illi hekk hemm, x'ħan niżraġa moħħi. Jiena l-idea tiegħi illi għandi illi bil-kliem, bil-emil u bil-aġir tiegħi inġib il-ġid. Issa u l-inkun naf x'inhu dak il-ġid. Pereżempju, ngħidu lilek. Eżempju kbir ħanġib. Intik daqqa u b'dik id-daqqa naf illi ħanitfek ġa triq fejn inti ħassaqsi inti minn inti u ħatevolvi bħala bniedem. U ħatevolvi u ħatiġi fi stat fejn inti wkoll ħatkun tista' tgħin il-ħafna nies. Imma jien nkun nista' nara. Da affarijiet li naħseb jiena. Mela jien ħantik daqqa u konxju ta' dik id-daqqa x'ħaj jiġri fil-futur. U hemm xi ħadd ieħor li jekk inti dik id-daqqa ħajkun xokk, forsi mhux jkun mhux ħajħu dik it-traġettorju tal-ħajja u għandi bżonn inkellmu kelma differenti. Ngħidu isma'. Forsi mhux hekk l-affarijiet. U dik il-kelma taf jgħid wow men hawn l-imħabba fil-ħajja. U daw ukoll mar fuq triq u dik jiena jekk inkun nista' nasal f'dak l-istat fejn inkun nista' nares ma x'hemm bżonn f'kull ħin u f'kull mument biex jiena nkun taġid. Taħseb li jeżistu dan nies li għandhom daw il-kompetenzi daqshekk? Naħseb li jeżistu. U taħseb li jeżistu għax għandek l-esperjenza tagħhom? Le. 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 Allura l-evidenza li twaslek għal dan it-twemmin minn fejn tiġbora? Tibetan Buddhism. Il-teacher tiegħi dal-lama tiegħi, Lama Ole, iltqajt miegħu. Il-teacher tiegħu dan meta mar dan Lama Ole kien bażikament kien boxer minn Denmark. Kien jiġġieled, kien jieħu laċtu, kien jieħu trips, kien jpejpu, imma biex jiskopru huma min huma. U ltaqgħu mal-kbir tal-linjeġġ tagħna
Fi dawn waqt li kienet jipprattika l-boxing, kienu ukoll juhu l-LSD, imma blan li introspettiv biex jistudja lilu nnifsu. Biex jistudja lilu nnifsu. Eżatt, u għalhekk kienu jpejpu. U mbagħad mar Tibet. Jpejpu il-ħaxixa. U mbagħad marru Tibet, iltaqa' ma' wieħed mit-teachers, u dan it-tjgħid għandu l-kodba tiegħu u hemm film jismu ħana fuq il-mara tiegħu, meta ltaqgħu mal-Karmapa, mal-main teacher, isek it-tgħid il-Papa. Imma fl-injiġ Karmakagju u dan il-bniedem bażikament sar trasparenti qudiemu. Meta ngħid isma' xi ħadd isir trasparenti u daqal jiena marit il-ħadd li jipnotizzani u għandi konta fa' xi kaxxa tas-sufarini għax xi ħadd ikun jipnotizza, ma nafx kif qiegħda fil-ktieb imma din l-istorja. Tisma' xi ħadd isir trasparenti, tipo ta' xi tip ta' power irid ikollu. Dan il-Karmapa kien kellu kanser, marġa sptar, biex ħaduh mill-Amerika għandi kun għal Tibet wara xi ġimgħa ġismu baqa' sħun xrinkja. Isma' xi tip ta' training. Miet xi 3 darbiet u raġa ġi lura, dan għadu tjallimhom lill-istudenti tiegħu. U di kemm dokumentata minn sorsi differenti u. Minn sorsi differenti. U jekk in-nies ifittxu fuq. Għandu nies li spiex ta' jinnegaw li dan huwa vera, li spiex ta' ħarsu lejn l-evidenza u qalu le. Jiena ma naħsibx, ma nafx biha. Jo għalmenu għaxrit naqra hekk biss. Toġobni men kemm inti ġenwin fuqhom dawn l-affarijiet u kemm inti insightful għal nuqqasijiet potenzjal li potenzjalment għandek, mhux qed ngħidlek li għandek, imma konxu ħafna mill-possibilità li jent għandek pożizzjoni li mhux forsi ftit miopika, mhux qed tara l-firxa kollha u konxu ħafna minnha u naħseb hekk huwa l-aħjar mod li l-modija daqshekk fantastika u kbira naħseb timxi fiha għax faċli li tiġi abbużat jew tiġi b'xi mod ikun hemm xi xorta ta' li ma tindunax li qiegħed hemm. I don't know much about your road, but it really from the outside seems like you're doing it the right way. Jena għallu li teachers tiegħek kollha importanti li staqsi ma temmen xejn li tkun xettiku imma wkoll tkun miftuħ. Illi tipprova u tara n-nies kif huma jgħixu ma tismax storja waħda. X'ismu dan il-proxmu? Mimmiet, Mikel meta kellu kanser u baqa' 16th Karmapa. 16th? Karmapa. 16th il-numru, ġifieri 16th Karmapa, Okay. Karmakagju. U il-bniedem li qed jgħallem lilek li inti tgħidlu lama. Issa, it-teacher tiegħi ix-xaman Roman, it-teacher tiegħu li tfisser lama bażikament u guru interchangeable? Lama Tibetan, guru Hindu. Sanskrit. Okay. U dak kien il-lama tiegħu li introduċini għalih u jiena il-Peru ltqajt miegħu. Ma dan il-boxer? Mal-boxer. Sewa, u l-boxer ta' ma da li jattaj li 16. Dak u l-taqa miegħux u l-mara tiegħu kienu fuq honeymoon. Mu kienu fuq din it-tfittxija isma' jimminjen. Il-taqgħu ma dawn il-lama suraw xi ħaġa li ma sabux imkien ieħor. Ġiri, dan il-boxer u l-mara tiegħu kienu qegħdin fuq btala Tibet. Il-Tibet il-taqaw mal-Karmapa, ġviri dan li għattaj li jisu l-Papa taħħom. Eżatti. U fil-ġgajta ta' dan il-Karmapa kien hemm dis li ma kienux normali spiex. Il-Karmapa stess, meta mar qoddimu la mole minn għalija frilu xi 100 hits of acids l-Karmapa. Bħala present. Ma għaseffet. Xiex tajomlu? Tajomlu u kun smom? Li naf illi tajomlu bħala present, bħala rigal, u naf illi
xi lama soħra joħduhom u fil-livell tagħhom ma nafx jekk hux il-Karmapa aħjar tiċċekkjaw imma ma effetta xejn. Laċtu ma jagħmel effett ta' xejn. Zero. Sar studju għalfejn ma jagħmel effett ta' xejn? M'għandix idea. U koll lama għalek kienu għamin fuq paraxut, kien mar jaqbes, mux għamin fuq aeroplan paraxut ma nfetaħx. Moda fit 3 xhur. Fil-kupra. U bil-meditations. Da l-għallim tijak, ġviri, għetnajdu? Il-teacher ta' teacher tijaj. Il-teacher ta' teacher tijak. Il-tajt miegħu inti dal-lama l-Perwija. Dal-lama l-lama għala. U fil-film tal-Maratijaw ħana, The Untold Story of Tibetan Buddhism, jissemma dil-bicċa tal-Karmapa fejn huma jiltaqgħu mal-Karmapa u jsir trasparenti, ma jsir xi trasparenti qudiemek. Isma' hija impressjonanti. Ikolli nistqar miegħek inqerġi li jiena xettiku naqra San Tomas daw l-affarijiet inkun irid nifhem għax ma nafx hekk da forsi ħax nofs taw kull-100 hits of acid qabel maral da jkun trasparenti biex ma nafx jekk x'inċentiv jista' jkollu da biex jgħidlek li ra xi ħaġa li ma mhux vera ra. Bla dubju, però speċa kif għadlek l-approċċ tiegħek huwa wieħed li kieku jiena naqbad dik il-modija speċa l-istess approċċ nieħu. Joġobni dan ix-xett din dan iż-żwieġ bejn ix-xettiċiżmu u l-openness. Naħseb hija mod vera healthy li speċa inti tinteraġixxi mad-dinja. Għamma minn dejjem kienet tgħidli San Tomas għax jien ma nemmen xejn. Ukoll. Irrid isma' men, irrid nara. Allura l-mistoqsija daw. Xrajt li ġalek tipperswadi ruħek li hemm il-ħajja wara l-mewt, jekk forsi nista' nimplika dak li qed nieħu li hemm xi dimensjoni li aħna ma nistgħux nipproċessaw bis-sensi tagħna u li forsi qiegħda fostna jew forsi qiegħda f'x'imkien ieħor anke ġeografikament biex kienu l-esperjenzi tiegħek tal-ayahuasca li din dan it-twemmin irrinforzaw stampaw fuq il-psike tiegħek. Fuq l-ayahuasca kelli esperjenzi fej kelli ħafna biża, u kelli nintela u nerħi kollu dak li naf. Li Elton ħaj spiċċa. Infatti Elton ma spiċċax. U bekk jgħidula simulation tal-mod. Għax f'dak il-moment. Ayahuasca hija simulation tal-mod? Huwa training ground għal-mod. Infatti jgħidu l-Vine of the Dead. U essaċ kif għallimni Roman, għax wara li tlaqt minn ma' tribes, għax ukoll hemm ħafna taħwit fit tribes, Roman kien jgħidli l-iktar ħaġa importanti li inti tikkultiva mhux il-viżjoni, mhux viżjoni ħajkollok, x'tib ta' preżenza għandek meta kollox bażikament tiqa' biċċiet. Kif tista' żomm preżenza tajba. Fejn inti ma titlifx kollox. U anka jekk titlef kollox, il-ġisem per eżempju kien hemm mod fejn kelli nintela u ngħidilhom ħanitlaq. Fejn l-Elton stajx nirreżisti l-ħajja, mbagħad wara li deċidejt li nerħi kollox, fimt, spiċċaj ġa spazju sabiħ u fil-paċi. Imma mbagħad nuża l-meditations fl-istess ħin. Isma' jiena qed nikkonnektja ma' dit tip ta' meditation, isni għandi ankra, hemm forma, hemm lineage, u bekk ikolli tant bekk il-fiduċja tiegħi tiġi, isma' f'dawn il-momenti veru intensi meta l-voltaġġ li jien qed inħoss ġal-organizmu tiegħi huwa immens. Il-ħsibiet li jkolli u li nku ħsieb illi isalvani illi jena irrit inkun taġit u rrit naddi minna dil-biċċa ta' xogħol ħalli ħadd ieħor ma jkollux għalfejn jgħaddi minna. U dawk huma teachings illi huma qed joffru Tibetan Buddhism. Mela qed napplika dak it-teachings u x'jiġri wara dawn it-teachings.
tidħol ġa spazju fejn hemm il-paċi, fejn dik il-maltempata tgħaddi. U l-unika ħaġa li żommni illi jisma' ew xi ħaġa kmar jiena rrid nitgħallem. Din irrid nagħmilha ħalli ħadd ieħor ma jkollux għalfejn jgħaddi minnha. Infatti dik tiġi t-tieni step tal-practice li jgħidlek fejn inti l-ewwel tgħid li qed ngħaddi minnu ħadd ieħor ukoll qed jgħaddi minnu. Mbagħad it-tieni parti tagħha illi konxjament tgħid isma' jiena din l-esperjenza rrid ngħaddi minnha ħa nitgħallem ukoll ħalli ħadd ieħor ma jkollux għalfejn jgħaddi minnha. Mbagħad hemm il-power tal-ispirtu, hemm il-power tal-qalb illi ma jkunx hemm biża'. Semmejt li tagħmel il-ġid. U speċjal dil-kelma ġid semmit diversi drabi u għandi kuriosità jiena nemmen li jeżisti ġid universali, però hemm min jargumenta li hemm il-kelma l-idea tal-ġid hija xi ħaġa suġġettiva. Fil-fema tiegħek il-ġid jew mhux bil-fors fil-fema tiegħek, anke forsi mit-talim li ħadd il-kelma ġid xi tfisser? Mela naħseb fuq il-kelma ġid huma karatteristiċi universali bħal paċenzja, perseveranza, ġenerosità illi tmur fejn tmur dawn il-karatteristiċi. Kulħadd ħajrafhom. Kulħadd jaf il xi ħadd illi hu ġenerus, kulħadd jista' jarfu, kulħadd jista' jara fil xi ħadd illi għandu qalbu tajba. U qed tasal għall-konklużjoni li la darba inti esperjenzajt iktar minn kultura waħda li tħares lej dawn l-affarijiet b'mod tajjeb, mela dawn huma almenu fil-kuntest uman universalment affarijiet tajbin. Mela. Ara l-ewwel ħaġa li tallimt illi ma tagħmel ħsara. Mela all right, ħsara fil-kuntest tiegħi uman. Jekk inti tajtni daqqa ta' pon u jien weġġajt mela jien naf dik id-daqqa ta' pon xi tfisser. Mela ħanipprova mit-talim li għandi sal-lum nista' ngħidlek. Nipprova lilek ma nagħmilix, nipprova. Almenu nipprova. It-tieni step huwa li nagħmel il-ġid. Isma' li x'għamel li ġid. Mela hemm pereżempju dan il-practice, din il-view illi jien qed nesperjenza transformation, illi jien għandi challenges bħala bniedem, ma kontx naf kif naffrontom, kont qed infittex xi ħaġa u di il-ħaġa li għamlet sens għalija. Issa jekk inti ma jinteressakx minna, bomba. Tajjeb, man. Ma diġ għalfej jien niġi. Nefanġerizza. Le, għax ukoll dik xi ħaġa li kelli nitellima fuq il-pat għax ma kellix guidance tajjeb jien ħsibt li ħanbiddel id-dinja, infatti jgħidu Christ syndrome. Jesus Christ syndrome. Kellek inti? U żgur li kelli. Kont immur ngħidilhom in-nies kemm ħudu l-ayahuasca u hekk u x'hekk. Imma mbagħad li għallimni Roman, isma' le, l-essenza tagħha x'inhi man, kif in-nies jistgħu jirrelataw miegħek, jekk hawn xi ħadd illi ma jridx jew mhux interessat jew ma jistax, kif l-ayahuasca? L-ayahuasca hija eżempju tal-ħajja x'qed tikkultiva waqt li qiegħed ġa ċerimonja. Qed tikkultiva paċenzja, qed titlob qiegħed hemm qalbek miftuħa għall-luġieħ kollu li inti qed tħoss. Ma dak aqsam ma' nies. Ma nemx għalfej jkunu jafu, għavalet ngħid fuqha, ma. Ma nemx għalfej jkunu jafu dwar l-ayahuasca per se. Per se, imma jekk imbagħad hemm xi ħadd interessat u fuq it-tools l-oħra, hemmhekk all right, isma', all right, inti interessat nistgħu nidħlu iktar fil-fond, imma meta ġejt minn South America l-ewwel darba jien tant esperjenzajt connection. U mal-ġenituri tiegħi u mbdilt sirt miftuħ ħafna lehom u esperjenzajt imħabba li qatt ma kont esperjenzajt qabel. Nixtieq daqbad ftit l-idea li tissemmi inti li kollok biex inti meta tiskopri xi ħaġa għal ħafna nies, it-tentazzjoni hija li toħroġ hemm barra taqbad tipritka fuqha. Mill-ewwel. U inti konxu minna spiex ta' di għax esperjenzajta u indbaħt li forsi isma' din mhux l-aħjar triq.
allura dak it-talim x'taħseb li għandek tagħmel la darba qiegħed fis-sens xorta qiegħed hawn titkellem dwar, allura hawn din l-idiosinrazija fl-istess ħin. Kif qed issibu dak il-bilanċ? Mela, qabel kont irridek tagħmilha. Illum itngħidlek x'inhi l-esperjenza tiegħi ġara u daqshekk tagħmilha ma tagħmilx fidejk. Jew timxix jew tmurx u ma tmurx. U għalfejn daqshekk importanti li taqsam dik l-esperjenza miegħi għalik? Għax kien għalija sibt xi ħaġa illi bħalissa qed tintilef. Rajt ħafna taħwit. Hemm ħafna pitholes fuq il-pat, bħal pereżempju ħanipriedka. Isma' fuq dik il-pat hemm dan id-danger. U tnaqsamha miegħek biex tkun taf fuq li jeżisti dan id-danger. Hemm id-danger ta' issib il xi ħadd li jista' jabbużak u inti ma tkunx taf bih. X'ħadd tagħmel biex jew x'għamilt jiena biex sibt teacher li kont x'kienu l-passi tiegħi fejn żbaljajt. Ħalli jekk int interessat bħali tmur fuq din il-pat. Isma' men. Hemm min xi toqgħod attent jekk sejjer fuqha. U dak u wieħed mill-antijaj illi iktar milli ngħid x'inhu huma l-affarijiet it-tajbin, anzi min xi toqgħod attent l-iktar. U x'kienet il-view tal-ancestors, x'kienet il-kultura, jiena għalija mort fuq l-ayahuasca ma qas kont naf fil-kultura u ma kellix min jallimni, ma kellix min jibriġjali. Kol stajt nintilef dik il-kultura. Issa l-oħra stednuni biex nara l-buzz li jkun hemm waqt il-funrun tal-Garmin u kellhom raġun. Dis-sena se terġa' ssir fit-18 ta' Ġunju jekk int għandek bejn 9 u 99 sena tiġri tom jew tirkeb ir-rota, applika issa mill-ħolqa fid-deskrizzjoni. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jiet nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallia u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Qafa sabru. Mela, ovvjament għamilt ħafna avventuri kemm internament, esoteriċi u kemm l-lin minnek mort t-esplora. U inti bnidem kurjus li interaġixxejt ma ħafna meditazzjonijiet talb twemmin differenti, fit-tfittxija għal sens ta' ħajja li tmur l-lin mill-eżistenza mondana li speċta ħafna minn ħajjitna fil-verità. U l-mistoqsija fil-fatti għadik, kif tinteraġixxi ma' affarijiet li huma interament mondani u kwotidjani u għandhom biss użu li huma funzjonari u li tkun fit-traffic, li tmur għand il-grocer, li tġib niskward il-ġobon, li toilet brush għalla xaħt xallija bil-kakka, trittu għat-tiflaxja. Kif tinteraġixxi magħhom daw l-affarijiet? L-aħjar lessons. Għax jem nara moħħi x'jagħmel. Isma' qed nikkomplejnja għax sibt il-ħara għaw. Kif inhi l-attitudni tiegħi? Ma forsi tal-ħara kienet naħsibx kienet l-aħjar eżempju. L-oħrajn, fis-sens li tkun qiegħed għatlek bro, dan il-podcast l-Università li qatt ma kellek. Li tagħmel affarijiet li ma jqanqlu emozzjoni ta' xejn kważi, li tmur is-supermarket, li tiknes, li tagħmel affarijiet li għandek bżonn tagħmelhom għax biex tkompli tgħix biex ta'. Mela, niknes hemm practices pereżempju ta' purification illi isma' dan il-practice ħa nagħmlu biex jiena nkun taġid. Qed niknes għala qed niknes għax hawn iż-żibel men forsi ta' madwari tajjeb li jkollhom iż-żibel le, forsi m'għandix ħabt niknes, imma ħa nagħmilha għax qed ngħixu flimkien u ħamur niknes. Daqshekk dak il-practice, dik hi l-ispiritwalità. Earth-based spirituality fejn isma' daw il-kontest kollu kbir
Għawek, aqbad ċkupa, aqbad iknes u aqbad naddaf, man. Naddaf il-toilet. Isma, tara xaħat li għandu bżon xaħġa. Meta tikkontrasta per eżempju li tkun qiegħed il-lidl ma l-ideali fil-li qiegħed fl-Amazon u fil-li qiegħed aisle 5 tażel bej detergent A u detergent B u tara fuq li ħadd franka 15 cents. Dik namela, isma' men. Kemm għandi paga, nixtieq immur lura South America. X'għandi bżonn, mi fejn ħani franka. Ma nafx onestament. Għaxan ka tarak, fil-sens tarak, dawk id-dreads, dik il-mixja, dik dispożizzjoni, tidher differenti mill-bqija tas-soċjetà, fil-sens li jisek posta kważi fl-Amazon. Ħafna jikkommenta anzi ġejt politaw. ħajkollna nirrevedu l-dejat jak ta' polit, ma jimpurtax. ċtejt l-mami, insomma, ek polit. Ek polit, xi kultanti kollha għax min naf l-ilbisi ta' tribes u hekk. Kulħadd ħares u hekk. Tipo ta' da differenti. Imma jiena minn ġewwa ħossni fil-paċi, anke jekk qiegħed il-lidl ħanara. Orajt, insaqsi isma' jiena hawn xogħli x'qed nagħmel hawn Malta. U nemmen li ġejt Malta x'nara potenzjal minn nies u forsi nistaqsam xi ħaġa, ma jekk qiegħed il-lidl qed neħu pjaċir. Għal minn dik l-esperjenza tiegħi, jekk nista' nitlob dak il-ħin jew jekk nista' nara kemm qed igergru n-nies u għala qed igergru n-nies u fuq xiex qed igergru n-nies niftaħu id-nejja forsi nista' nitgħallem xi ħaġa u niltaqa' ma' xi ħadd li jista' jtini xi ħaġa jew ntih xi ħaġa. Il-lidl Alright, il-lidl u l-Amazon hemm ħafna differenza, mhux l-istess assolutament. Imma bħalissa hawn qiegħed u hawnhekk qed ngħix. Li l-ambjent ta' ġewwa ta' ġofik huwa l-istess rispettivament fejn qiegħed. Eżatt, għax l-ambjent ta' ġewwa nipprova nieħu ħsiebu għax fuq dak biss għandi kontroll. Sa fejn għandi kontroll. Jiġifieri jekk nagħmel qigong u practices nara isma' illi l-ambjent ta' ġewwa sorted, ħalli jien meta noħroġ barra u jkun hemm xi ħadd ikun hemm xeba traffic. Ma isma' kif nista' nuża traffic ħalli nistudja jiena. Kif nista' nuża dal-mument biex noħroġ l-aħjar minnu. Imma sakemm il-ġewwa qiegħed alright, kollox alright, it-traffic, il-lidl, x'in ġewwa ma jkunx alright, meta kont l-Amazon u ġewwa ma kienx alright, irrilevanti għax qiegħed ġa l-Amazon u għax qiegħed ġa muntanja għax kull ma kelli disturbazzjonijiet, id-disturbazzjoni kienet f'moħħi, ma kienitx ġa l-Amazon. Sewa. Mela, mela, sissa semmejt isna bizna naqalem mulaw u nixtieq li naqqada issa l-istorja. Mela, bdejna bl-istorja tiegħek wiċċ imbuċ mal-mewt u mbagħad badna l-biografija tiegħek ta' meta kont żgħir ħażabbar kif interaġixxejt ma' sess oppost u ma' sess fih innifsu biżmien skoprejt id-drogi però in parallel skoprejt il-kċina wkoll u mbagħad sibt xi nies li kienu ta' mentors għalik u fil-kċina rawmuk sarit proficienti ħafna iktar mill-li ħsibt li stajt tkun u eventwalment il-Michelin waslet. Nasib hawnhekk tajjeb li nagħlqu dal-podcast mela. Il-Michelin waslet, però anzi tina is-sofferenza id-barija sa ma waslet il-Michelin. Sa ma waslet il-Michelin, konna naħdem 15-18 il-sija. Kuljum. Kważi. Sibtu ħadd. Ħattu tnejn konna nagħlqu, mal-ħadd kont immur ix-xogħol biex nagħmel l-orders u forsi kien ikun hemm xi affarijiet illi ikolli bżonn nagħmelhom. Xi kultant konna nkunu jiena u l-executive chef biss naħdmu. U l-executive chef mbagħad il-ħadd ma kienx jiġi xogħol u tipo ta' jiena rid nagħmel l-affarijiet u jien kont rid nagħmel l-affarijiet sew.
Kemm kontu f'dik-ċina? Fik-ċina konna 2, kien hemm momenti, 3 bil-pastry chef. Mbagħad fl-aħħar X'allukanda sħiħa? Le. Le, dal-restaurant. Restaurant lukanda. Okay. Mbagħad kien hemm il-main kitchen, u ġieli kienu jiġu momenti fejn ix-chefs kważi kollha kienu jitilqu. Allura aħna rridu naħdmu tagħna, rridu nikkaverjaw is-sections l-oħra, imma jiena għalija konna ħanġibu Michelin. U li kien hemm bżonn kont inkun nagħmlu, ma kontx insaqsi xejn. U ngħid xejn. Dik kienet waħda. Bagħad konna naħdmu. Konna nieħu pjaċir. Imma mbagħad fil-ħajja tiegħi ir-relazzjonijiet ma bdewx jaħdmu, jiffunzjonaw, anzi kellha rabja kbira mas-su xef ma tantx kont naf kif ħanispremija u ħafna rabja u emozzjonijiet illi ma nafx kif ħanaqbad ngħid, kont nara ħafna affarijiet fejn ix-xef qed jgħid xi ħaġa lis-suxef, is-suxef mhux qed jagħmilha, ix-xef mhux qed jikkummenta u jiena ddeċidejt li nitlaq għalhekk iddeċidejt li nitlaq u mbagħad rġgħet mort lura. Mbagħad kien hemm fażi ta' 26 fejn drogi ma bdewx ituni pjaċir. Xejn, nieħu kemm nieħu xejn, nisa diżastru kbir għax ir-relazzjonijiet kollha qed ifallu. Mbagħad niftakar kont mort nagħmel kont ġejt Malta u tfajla l-tqajt ma' tfajla u kienet tatni ktieb The Power of Now. Eckhart Tolle. Bdejt naqra dal-ktieb u bdejt ngħid fejn kont daw is-snin kollha. Bdejt nagħmel meditation. X'kienet l-ikbar talima laħat minn dak il-ktieb? Minn dak il-ktieb li tgħix fil-mument, li ma taqbadx moħħok u jaqbad jiġri dejjem toqgħod aware tan-nifs tiegħek u ta' fejn qiegħed. Prova kun hemm fully fejn qiegħed. Dal-għodu, men, il-tifla tijaj kienet tkun ftit diffiċli u bdejt nindun li kienet tinħoloq dal-konfliġġu fija u tifla tijaj għanda 7, bro. U bdejt nispiegħala żewġ affarijiet il-pain body ta' Eckhart Tolle li tkellem fih fl-ewwel ftit kapitli, bdejt ninduna, ma nafx kemmu korret biex ta' fil-verità, però il-metafora li joħroġ bija tal-pain body hija waħda utla ħafna meta tista' taqra u tiskrutinizza u speċa tħares liha bħala oġġett barra mill-psiket tiegħek u tista' toqgħod tifliha tibda tinduna x'inhu għaddej f'moħħok ukoll. U speċa bil-mod ħadita u mill-biki speċa spiċċajna nitqu li meta jkollok it-tfal ta' daqshekk bik żgħira hija rebħa, hija vera rebħa li huma jibdew jarfu il-kundizzjoni ta' moħħhom stess fejn qiegħda. U però l-iktar ħaġa li oġbiti ta' Tolle kienet meta jgħid at a point I wound up asking myself because I said I cannot live with myself anymore. That's a very powerful moment. Għalija kien wieħed mill-iktar momenti powerful ta' ħajti. U ju jistaqsi, if I cannot live with myself anymore, who is I and who is myself? I'm talking about two entities. Jesus Christ. Then you realize who's the master and who's the emissary. And you realize that there is a struggle there. And sometimes it was supposed to be the servant takes over, makes you believe that it's the master. The master. And it drives you fucking nuts. And it still does, even though I understand this. Aħseb wara when you don't understand it, how very confusing life is. Però bla dubju kien ġifiri jimbħalek kelli l-addictions. Kien wieħed mill-momenti fejn bdiet ir-relazzjoni vera li kelli ma moħħi qabel ma kellix relazzjoni moħħ kien jagħmel il-Madonna jrid. But jekk forsi għaddej minn xi żmien ta' ħafna ansjetà, depressjoni jew partikolarment dawk iż-żewġ affarijiet, partikolarment l-ansjetà u impulsività. Il-ktib The Power of Now minkejja li għandu ħafna affarijiet li forsi ħatħossuhom huma forsi metafiżiċi eċetera, għandu ħafna talim importanti fuq ħafna livelli.
Skużani, interrompetek. Mela, jien dak kien l-ewwel ktieb illi mexxieni fuq l-ispiritualità, mbagħad kont niskopri fuq meditation u Buddha u dak iż-żmien ukoll kelli il-konflitt ta' ir-reliġjon għax jiena it-tija tiegħi kienet tgħid isma' jekk inti taf balla ħadd tmur l-infern, ġifieri tmur l-infern, tmur inti tikkonvinċi kontinent u kien hemm dal-konflitt ġa fija. Ir-reliġjon ma kontx naf fejn ħammur biha x'jien tlajt ġal-Knisja hemm isma' ma tnemmen xejn. Fil-kċina wkoll meta bdejt il-meditation bdejt nara isma' ħafna abbuż fil-kċina. Ix-xefs mhux qed jitħallsu tajjeb, ix-xefs qed jaħdmu kulħadd jabbużhom imma n-nies il-kbar it-top qed jagħmlu l-flus. Qed għal xi qed naħdmu ġal-kċina aħna. Niftakar ħarist il-fuq lej is-sema qed sema universu stilel. Ma kontx nafx ħa nagħmel bihom daw 3 kelmiet. Mbagħad kont mort nagħmel crystal healing massage ġal-lokanda fejn kont jien. U dil-healer għalt li terapista għalt li isma' għalt li don't worry, you'll find your place in the universe. U għed, misson sibuħ jien, dejjem kelli fidi li xi ħaġa tinqala. Niftakar kont mort, ġejt Malta, kont mort party u kont ħadd trippa, iltqajt ma' wieħed u għamilna conversation fuq traveling u fuq il-permakultura, kien se il-Portugal da, kien ħajaħdem fuq proġett ta' permakultura u għetlu jinsejjer South America xina id-deċidejt illi mur South America għal xi raġuni. Jiena qed tisma' l-Michelin ma ġietx, tħanitlaq għax issa jgħid irid xi ħaġa mill-ħajja ma nafx x'inhi. U mort jiena u niftakar għamilna conversations sħiħa nitkellmu u għalli South America. Għalli ayahuasca, għalli taf x'inhi ayahuasca? Tlulu. U niftakar il-conversation kienet kollha bil-Malti u dal-ħin għalli whoever bl-Ingliż, għalli whoever tries ayahuasca will find his place in the universe. U jiena tipo ta' 1 + 1 dik qalt li hekk, da għalli hekk. U dak il-ħin ħassejt kol. U bdejt mort Jersey lura. U bdejt infittex fuq din l-ostrina ayahuasca. X'inhi? U bdejt inħoss kol l-istess kol li kelli biex insir xef. Hemm kienet għalija. U niftakar il-Michelin kellhom 100 year edition dik is-sena. U deċidew li ħorġu l-guide qabel. Il-guide joħroġ u aħna nkunu fuq il-Michelin. U mal-miġja tal-Michelin li naħdimt ħafna lija kelli diżappunt immenset. Bidla ma kienx hemm ġafija, id-dwejja kien kollu, dak l-eltin ta' ġewwa kien hemm. Alright, fraħt, ġibna stella għattilkom illi ħanġibu stella ħadd ma kienet jafda. Imma minn ġewwa ma ġara xejn u għalija kien xokk kbir. U qed tisma' x'inhu l-propositu tal-ħajja. Għal xiex jiena qed ngħix hawnhekk. Jekk dan li tajt kollu ħajti għalih laqqas bidilli xejn kien moment, just moment, u daqshekk talaqelt ingħadu l-istess. Mbagħad minn din l-ayahuasca ddeċidejt li nitla' South America u mmur nesplora u nara x'inhi din il-mediċina. Mort backpacking. Hemmhekk tlaqt kollox iddeċidejt li nitlaq il-karriera tiegħi u sejjer nara x'inhu l-iskop tal-ħajja. U dik l-esperjenza li bdejna biha fil-bidu naħseb dik l-iktar waħda tangibbli li kelli ta' x'inhu l-iskop tal-ħajja għala għax doqt il-mowt. Mela l-mowt li għalmitni fuq il-ħajja. U l-tqajt ma dan l-iskop għax tipo konti nimxi fuq il-pattijaj u komplejt nifolowja, għax jina wara l-ewwel retreat u koll li deċidejt li ayahuasca lija daqshekk, mhux tajba għalija, di mhux
Għalfej, id-datu ġejt li mux tajba lik. Mela, din jiena preparajt, suppost kelli nipprepara xar qabel dieta bla pork, ġematejn bla sess, bla alkohol, tajtom u tajta 6 months. Et tisma, mela jiena biex ġibt il-Michelin, tajt l-aħjar tiegħi dejjem. Ħdimt hekk naf li ġib riżultat inti f'ħajtek. Jekk taħdem ħajkun hemm riżultat. Mela diħanti għal-aħjar. Vera ma kellix għalfejn nagħmilha, għax il-guideline kien xar qabel, jien tajta 6 xhur biex inkun naf x'inhu il-purpose tal-ħajja. F'seba' ċerimonji, la ġi l-purpose tal-ħajja, ġi ħafna ġieħ u di kull darba li nixrob minna, ma rridx nixrob iktar minna. Nara t-tazza, anka nara t-tazza fil-ħodu, tkexkixni u tipo ta' la marriċ, man, di marriċ, di mux tajba li. U di xi ħaġa oħra illi fil-pat edha hemm. Illi dawn huma kollha tests. Jien ma kontx naf, xem warat isma daqshekk jiena ħammur Thailand, ħanamel tatu fuq dari. Tlajt Iquitos u f'nofs tal-lejl Iquitos kelli realization illi jiena m'għandi għalfej nagħmel xejn u nkun xejn għax jien diġà kollox. Imma tant kienet kbira di realizzazzjoni li kelli illi ddeċidejt illi nibqa' il-Peru u nagħmel xahar isolation, mort insib healer u minn hemmhekk bdejt nara il-passi l-oħra u minn dak iż-żmien law għamilt 3 snin infittex healer tajjeb fil-fema tiegħi. Xi ħadd illi nista' nafdah għax peress li kelli l-esperjenza max-xef ta' qabli kien jgħid li isma' Elton, dit tazza bajda men. U jiena ngħidlu le ta' dik safra u jien ċert li safra. 5 snin wara irrealizzajt illi isma' tazza bajda. Et mela law dan il-ħsibijiet. Kieku jien ħana transferja, kieku ħajkolli mur lura fil-bidu tal-kċina, x'nagħmel differenti. U tfajt dak il-blueprint fuq din il-pat. Bħala eżempju, isma' dal-blueprint ġabli suċċess lili. Imma kieku x'nagħmel differenti. U qed mela ħanħu l-ħin tiegħi biex infittex healer tajjeb m'għandix għaġla. U sibt l-Roman, teacher tiegħi fejn tisma' dal-bniedem jien nista' nafdaħ b'moħħi. U veru kont antipatku biex sibt il xi ħadd li jiena ngħid. Lilek nista' nafdak. U kol tallimt ħafna li jiena ħadd mbagħad bħala teacher mhux bħala ħabib li dak kien żball. Mur bħala ħabib, għax bħala ħabib. Ma m'hemmx ġerarkija f'dik ir-relazzjoni? Tal-ħbieb? Le, ma da Roman. F'liema sens. Fis-sens li hu l-awtorità le fl-aħħar mill-aħħar. Jiddependi minnek. Dik li tallimt illi inti l-awtorità imma tista' tkun open biżejjed biex tisma' minn xi ħadd. U jien li kelli illi nafda lili innifsi biżejjed illi naf illi jekk ħanamel żball. Il-ġisem u moħħi mhux ħajħalluni. Hemmhekk. Illi jekk inkun vera sejjer fi-triq ħażina, kelli fiduċja, kelli esperjenza tal-ħajja fuqi biżejjed, kelli fiduċja biżejjed fuqi illi stajt inħalli li l-nifsi kompletament fidejn xi ħadd u koll li tallimt illi le. Le, uża s-sens ukoll approċċja lil dak il-bniedem bħala uman, bħala ħabib u mhux bħala xi ħadd perfett u tajjeb. Anzi, jekk hu xi ħadd perfett u tajjeb ma tistax tirrelata miegħu. Għax imbagħad kien hemm ħafna affarijiet li kienu kont nibża ngħidlu kieku approċċjajtu bħala ħabib. Kien tkun iktar faċli u daw irrealizzajthom 7 snin wara li kont miegħu dan il-bniedem meta ġejt biex nitlaq. Minn miegħu. Qedlu Li kont idolizzaħ. Le, dak indu ngħid qabel li tipo ta' konti tinfittex father figure fih. Illi isma' jien qiegħtaw għid li x'nagħmel u nagħmel għax hekk ġej il-West, fil-West is-sistema ta' teaching. Mela jiena inti surmast pereżempju tal-banda tajjeb
ħantik il-flus, għallimni. Mela, jinġejt għandek ħadd servizz. Fid-dinja ta' xamanizmu, il-pati hija ferm differenti. Isma' inti vera, għandek willingness biżejjed biex taffronta dak kollu li jdejqek f'ħajtek, mhux qiegħed biex jien għandik servizz, jiena ħabib tiegħek, nista' ntik parir, għamel li trid inti. Ma jekk jiena l-parir, ovvjament nimmaġan mhux xaman skola l-istess, imma jekk jiena l-parir niddeċidi jisma' da fuq il-sess mustan jieħdu ta' xorta murrennik, ta' zokkor rajt, dik niftemu. Ma melħ nħobbu, biex il-reazzjoni ta' xaman xi tkun. Mela, all right. Mela kien hemm punt fejn kont qiegħed f'dieta fejn ma rridx nagħmel sess. Kont nitkellem ma' tfajla, kelli niġi holiday, u biex inkun naf isma' jiena kif ħankun ma' din it-tfajla. Jekk hemm parti minni illi qiegħda bid-dieta u ma tistax tagħmel, jiena mhux ħankun naf isma' x'inhu mad-dynamics. Jien ma nistax inti ruħi kollha li din tfajla x'hemm biċċa qiegħda tagħmel xi ħaġa oħra. U għetlu. Għalli, mhux inti taf? Għalli inti ħat titgħallem xi ħaġa. Għalli tagħmel x'tagħmel, dejjem ħat titgħallem xi ħaġa. Xi effett dejjem ħajkun hemm u li ħat tagħmel fuq hekk ħajkun. Jekk tħoss li għandek tagħmel hekk, ifhem għala ma tagħmilx sess. Mhux għax ħażin is-sess. Imma jekk inti ddominat minnu, ara għal xiex inti ddominat minnu, u xemm li qed iżommok, u forsi kif tista' tiċċenilja dik l-enerġija. Fejn tista' tmur? Min flok is-sess. Min flok is-sess. Sublimation jgħidu. Eżatti. Fimt? Pratikajtu dak il-kunċett ta' sublimation? Bit-qigong, għadni kif għamilt kors ta' qigong u sibtu tajab ħafna x'beda jispjega fuq is-sess fuq l-enerġija. L-enerġija sessuali hija enerġija kreattiva fl-aħħar mill-aħħar u tista' tuża bħala healing. U x'inhu ma l-prattiċi li tagħmel biex bħala raġel minn flok tiġi dominat din l-enerġija anzi tuża dak il-power kollu u bl-exercises it-teħħili għalilek innifsek, it-tmexxija minn tix tiġi maqbud u jkolli irid ikun hemm realizations għax tru it-tfajla tiegħi realizzajt għax naqsam magħha li isma' l-affarijiet pereżempju li pikkjajt tru il-ħajja tiegħi sessualment. Ma kienux tiegħi u issa nista' nagħżel isma' hemm xi ħaġa li utli jekk m'għandix bżonna aqbad u armilhem. Fimt, użom dak li għandi bżonn. Imma dawk mhux tiegħi, dawk isu għandek menu, dawn l-affarijiet kont tinfittex xi ħaġa illi tiegħi ma stajtx insiba, hawnhekk ma jagħmlux sens, għalaq dak iċ-chapter, nitfawlem, u uża t-tools li għandi, tuża n-nifs, tuża l-moviment, tuża il-sound. Madonna daw l-affarijiet tajt, daw kollha għamilthom tajna qigong, sublimation, kollha għamilthom Madonna, kont fil-Ċina, kelli problem l-speed, kollha bro kont l-ITS tal-bli ħalla, l-Amazonia, buġibba. U d-dreadlocks. Ma kelli xari vera twil, u għatma kienu dreadlocks, kienu cornrows, jew braids, kelli. Amazon, Eżatt. U xi ġagwar int għajd mi għal-immela. Anakonda għandi. Ma anakonda dum. Ma, isma. Il-patruni jistaqsu? Il-patruni jistaqsu. Ma, għanna xi mistoqsijiet blu għalik. Mela. Ma, l-ewwel mistoqsija, il-parti tal- il-patruni jistaqsu minn ġuba l-kom dik għamlu għadar boħrax ma nafux minn ġuba. Ok. Inżommu għadi. Sana dussa għal-patruni jistaqsu ma' Elton Lead, din il-parti tal-program miġuba l-kom mis-sourdough tal-Maypole, jien reċentament skoprejt il-sourdough u għal-grazzja tal-lan nistan kompli nikoll l-ammont ta' hops li jidirli għax sourdough ma jinfoħnix, apparti minnek għandu glycemic index vera bax, allura ma jkollix dik il-spike ta' zokkor u ma jkollix dan
nuqqas ta' bilanċ fl-enerġija tul il-ġurnata, apart li tajjeb ħafna għandu ħafna tomiet, ta' dam imqaddet, bżebbuġ, hazelnut, eccetera, eccetera. Insomma, żuru il-Maypole sabiex intom ukoll takkwistaw dan il-ħobs tal-aġeb. Ma, Jurgen Aguilina jistaqsi, unfortunate name, kif jirnexxielek tirreaġixxi u tapplika dak kollu li għaddejt minnu issa li qiegħed lura Malta fejn nies kollha ta' madwarek jgħixu ħajja materjalistika u ġirja waħda wara l-flus. Tħossok li ta' madwarek ma jifmux dak li għaddejt minnu meta għext kulturi differenti? Jurgen minnu? Jurgen. Tal-Forjana. Ej, mal-ħodor da. Jiena li Li hija xi ħaġa pożittiva? Tan-natura, l-lum nara bħala natura. Bħala tan-natura. Kelli noħroġ minna dik. Li ma nħoss li janzi nħoss li għandi xi ħaġa, nista' naqsam xi ħaġa mill-esperjenza li għandi. Anka jien qiegħed fid-dinja materjali, imma isma' jekk hemm xi ħadd illi nista' ngħinu bħala esperjenza tal-ħajja, jekk dan għandu diffikultà bil-materjalizmu, nista' nifmu. Ħoj, jiena rrid insir famuż, rrid insir sinjur, rrid ikoll il-fama, ġifieri jien nista' nifhem il-dal-bniedem. Għax nista' nissapporti għall-proċess. Dawarna għal-Mike iktar qrib. Ma importax indirizzah tal-ostra, ma. Tajjeb hekk? Aħjar. Mike. You're a natural, bro. Aħjar minni. Għanta bħal John. Jien kelli l-podcast tiegħi għaltim tal-Amazonija. Darba kull kwarta taqbad naqal-bajt, apparentament, għaluli. Tajċ apparentament l-unika ħaġa li neditjaw hija John jaqbad il-bajt. Bekk ilek bieta. Eżatt, tallimt norbot idejja wara rasi. Għandu compilations ħieħa tagħhom. Xi darba nagħmlu TikTok hekk 17 minuta ġur sejrek. Ma nafx fejn għamel. Mela, arġaw lura għat-topic. Le, nħoss li koll għanna xaġex naqsmu ma' xulxin u jekk per eżempju issa bdejt naħdem. Sowa, it-tfal hemmhekk għandhom xalmuni f'did-dinja materjali ċertu affarijiet jien naf teknoloġija jew kif tagħmel xiex. Semma TikTok xiġri men. Tejpo dak jiġri, TikTok ġamuħ jiġri. Naħseb koll għanna xnatu li xurxin, ma nħosnix. Ġil ma tħossok ximot. Għart, mela, ninduna li ma taris li d-dinja b'mod kontroversjali. Le, kondiscendenti kon sanajt. Memx kondiscendenza tipo għara daw jħasra moħħom biex joħorġu Maserati u ikollhom penthouse. Biex ma għandekx din ma tossokx superjuri. Anzi nara li daw n-nies għandhom potenzjal immens. Xaħat irrit joħroġ Maserati, irrit jikkonċentra, irrit ikun iffukat, irrit ikollu direzzjoni. Isma kif tista' taqleb dawn għal valuri xi ħaġa illi tista' sservi iktar fil-ħajja. Oħroġ għal Maserati, le ħudni dawra bija. Idea bro għalik, Kristja. Forsi nistan żewġ idejat. Jiena dejjem nemmen. Mux dejjem nemmen, jiena nemmen li l-iktar nies li għandhom kapaċità kbira jew uħud mill-iktar li għandhom kapaċità kbira għall-intrapriża, għall-business u entrepreneurship huma l-kriminali. Meta kont immur il-ħabs, kont ngħid istija da kieku flok il-prodotti għaw kien il-coke. Kieku dan, bl-istess mod li kien ħares lej il-negozju tal-kok, kif kien qassam, kif kien jaħbiġ vidal, il-fantazi u l-kreativita ta' kif kienu jostru il-kilos fil-karozzi u fl-istatwi. Men, inti kemm inti kabra. Plus it-tenaċ ta' plus li inti mhux biss għandek ħsieb daqs kemm il-darba tkun qiegħed bil-qiegħda madwar mejda u kulħadd issa tafx misna nagħmlu, tiltaqgħu sena ta' wara, issa tafx misna u dejjem misna qatt ma jsir le daw ikollhom ħsieb u dar ħsieb jaqbdu u jagħmluh verità.
dawn huma l-iktar ħiliet li inti trid biex tagħmel business. Nafax xi ħaġa nagħmel. U hija identika għal dali qed tajt int fil-fatt li inti spiex ta' alright inti għandek viżjoni, ma għandek viżjoni tiegħek hija li sfortunatament hija li ssir Scarface tu. Imma tu għandek l-enerġija, għandek l-intelligenza, għandek il-ħila li meħsieb da tipprova tagħmlu realtà l-ħaxja li t-triq bat tal-kok. Imma kieku taqbad dak it-tip ta' nies u tgħidilhom isma' kollox tajjeb u bħlief lan. Imma t-talenti kollha hemmhekk qegħdin. Durna ħares waħda law bro. Fil-fatt jiena kont nagħmel ħafna proġetti ta' mużika fil-ħabs. Ħafna. Imma pereżempju l-ħabs tal-Yours ta' ma kienx imtaħlef, dejjem il-Baħrija insomma. Hemmhekk kont bnejtilhom studio mhux tal-hip hop studio, ma kont nallimhom il-hip hop. Kull darba li kont immur hemm jien kont ġejt f'punt fejn hemmhekk kont naqbad immur meta rrid kważi, forsi m'għandix ngħidhom fuq il-podcast dawn l-affarijiet. Imma kont immur ta' spiss ta' u kont bnejt rapport ma' nies hemmhekk. Imma kull darba li kienu jiftħu li lex ma l-ewwel jiftħu lek dal-bib tal-ħaditek, daqsalla hekk, u tibda u jkun hemm bib tal-ħadit uħor qudiemek u tibda tara ta' qudiemek jibda sejrek. Mbagħad kif tiftaħ il-bib ieħor. Kull jum il-ħin kollu daw iż-żgħażagħ li jien orejthom x'inhu l-hip hop, il-ħin kollu jagħmlu l-hip hop. Il-ħin kollu jagħmlu l-hip hop. Mill-lejl għal-nar, dedikazzjoni, commitment sħiħ, jekk tajthom kont intihom il-kodba biex jaqraw biex jtajbu l-fakultà tal-lingwa tagħhom, jikluhom kienu. Ġifieri ngħid li forsi proġett tajjeb għalik ikun li dat tip ta' tagħlim tagħmlu fil-kuntest ta' dawn in-nies li huma nies b'saħħithom ħafna li m'għandhomx id-direzzjoni. Jiena infatti waħda mill-intenzjonijiet tiegħi kien li meta kont qed insifer illi nkellem il-gvern illi jibbatni nistudja fuq dawn il-plan biex forsi niftħu ċentru flok in-nies intu għad-droga. L-iktar naf illi pereżempju ħażabbar kien hemm problema bid-droga bl-eroina. Żgur. Tisma, kif nista' nġib dawn it-tradizzjonijiet ta' Malta u jkunu legali. Imbagħad iltqajt ma' bniedem fuq retreat Ġermaniż u għalli miġnun, għalli taħseb li l-gvern ħaj sponsorja xi ħaġa hekk, għalli nippreferi nisponsorja kien u kien ta' nisponsoru biex immur nitgħallem u nitrenja. Ġifieri nara potenzjal ħafna. Għalfejn tgħidulek dan sponsor. Bliema x'ħamel naw? Xejn, kien jara l-potenzjal fija. Da konna ġa retreat fl-imkien. Jiena kelli show. Ostja kemm jien xettiku Madonna. Jiena kell xejn, għax xejn ma talabni. U xejn ma ġi la ċempilli. Xejn. Da sponsorjani men, da Ġermaniż ma jafnix minn Adam. U retreat fej kienet? Ir-retreat konna l-Peru kont qed infittex teacher jiena, x'jiena dik kienet l-intenzjoni tiegħi mort il-Peru waħda fost l-oħrajn u għettelhom isma' l-intenzjoni tiegħi li nsib it-teacher u nara jekk dan it-teacher u x'tajjeb. U dak ir-Roman. U kont qed ngħidlu x'ġara, kont qed ngħidlu xi stejjer tiegħi u x'għandi f'moħħi li nixtieq niftaħ retreat center hawn Malta u nuża pjanti naturali biex in-nies infejjaqhom b'dan il-mod iktar milli jmorru fejn imorru. Għalli int miġnun, għalli l-gvern mhux ħjagħmel hekk. Għalli preferi nisponsorja kiena, mbagħad xi sena wara, eżatt, kont ħassart minn matfajla, ma kellix job, qed jew l-Indja jew South America. Iddeċidejt li mur South America, qed lu sma Rainer, qed lu għandek, qed lu tiftakar kont qed li hekk, qed lu għadha valida għalija. U ġi hemm jarani xi żewġ retreats oħra ġi mal-mara tiegħu u jixtieq nimur il-Ġermanja. Għadek komunikazzjoni miegħu? Jixtieq nimur il-Ġermanja naqsam xi affarijiet magħhom. Għadni nkomunikej, imma xejn dan il-bniedem xejn ma rrid minni. Sabiħu li tkun wasal dak il-punt fajtek fejn tkun tista' tagħti b'dak il-mod. Bla stennija. Mela, dik wan Grixti li
fotti li d-dieta wahda għan il-lum. Ma n-ringrazzjaw minna. Bro, tanti dik is-sena minnu, ent ma tistax, Le, kilta bajnejja. Man. Imma ma daqtix. Bro, hassel, problematika. Nittaq fil-fat, Kajli jek tista taħbija u tajdlix fej edha, ħalli l-naħraġaw barra. Batija, bro, wara dik il-holiday għadni Marku Preċ, għajt, jisek taqbad dak il-ritmu tal-holiday ti kol, bat il-cocktails, sajma, Malta nixrobx cocktails, bat il-cocktails, emmek għamlu ċjomejn nixrob il-cocktails. Bat isu. X'tistiju? Tistri l-cocktails. Nistiminġi. Dawk il-rozak. Ma tanx. Tistri għabdu taslima ġvera, l-ek tamela li. Ara, ħana jillek ġmien. Iva. Dilejra kolla lankom lejl taslima. Għax tibda l-Europa emmek, sawa. Muxejra, tistri li għabdu tixrob xi cocktail Ġo taslima u jihdu xi ritrat. Tal-biceps. Skont eżatt, konsens ngħidlek skont milli mango li jieħdu qed nixorbu l-cocktail. Hekk. Naħseb. Le, ma l-konverzazzjoni sejra vera postijiet utli, ħafna. Mela, dik wan grixti, meta tajt għaw potenzjal għaw Malta, tara xtara f'Malta li għawn potenzjal. Dik wan minu ta' cinnamon roll. Bomba. Ersaqna ħares liħ. Jek joġbok. Jek ġvin. Pal komunità, mux naqdu kelmu lejġon. Mela, naħseb il nis kurjużi u miftuħin bizzejiet, iż-żazax. U nimmaġina illi itifittxu xi ħaġa u ma jafux x'inhi. Ħafna nies itifittxu l-paċi u jiena nista' nofri isma' jiena f'dawn l-affarijiet sibt valur. Inti interessat? U nara fl-Ewropa n-nies hemm kilba li dawn l-affarijiet għax pereżempju f'South America li qed jiġri l-tfal tal-healers iridu jsiru bħalna. U jiena tfal iż-żar speċjalment ngħidilhom isma' jien ġej minn dinja fejn il-karozzi, il-flus, in-nisa, kollox esperjenzajt. Ma sibx valur fihom. Għalhekk ġejt hawn nitgħallem, għalhekk qiegħed ġa nofs muntanja u ġa nofs foresta nittiekel bin-nemus, għalax qed nitgħallem insir uman. Jien qed nitgħallem nuża dan il-ġisem bażikament bħala għodda. U nemmen illi fl-Ewropa u Malta n-nies miftuħa biex jirċievu din l-informazzjoni. Bax aħna b'nedmin, fil-sens nassumi, jena kurjuż ħafna straħ, għalek xtaqt ikolli din it-taħdida miegħek. Għax jena bniedem li l-ponent inħobbu, biex il-kultura tal-ponent toġobni, speċjal dal-iżvilupp uman, itini ħafna sens ta' tama, ħafna sens ta' komunità li nara l-arkitettura, nara l-avvanzi fil-medicina, nara l-avvanzi fl-arti, nara l-avvanzi anka kif issawru r-reliġjonijiet minkejja li ħafna minnhom ikkorrompew ruhom u saru istituzzjonijiet ta' oppressjoni kultant. Però wkoll kienu istituzzjonijiet li kienu speċa simboli li nistgħu nħarsu lehom u narfu moralità kollettiva minħabba fihom. Biex mill-istejjer li nkitbu fil-Bibja ħadna ħafna tagħlim, l-istejjer ngħidu xi dawn l-affarijiet joġbuni ħafna fuq il-punent. Però ovvjament bħala bniedem mbagħad għandi dejjem dik il-mistoqsija ta' imma x'inhu l-iskop ta' dan kollu, biex qed nagħmlu dawn l-affarijiet kollha. Fil-fatt waqt li kont qiegħed Amsterdam, rajt l-exhibition ta' animation ta' isu t-tiswir tal-industrija tagħna tal-lum il-ġurnata mill-evoluzzjoni la u kollox vera kbir u violenti u selvaċi qed nitkellem fuq ħafna ċumnijiet il-lajn u fabriki il-lajn u għajblu plani tiru karozzi jiġru u minnhom ġiet realizzazzjoni Fejat Madonna il-bniedem
indannat. Dik l-indannazzjoni qed jespremja f'dil kreattività industrijali kbira, ħafna kbar minna grandjuża, imma kull ma hija rabja għax ma nistgħux nifhmu għalfejn qegħdin hawn. And at that point, everything became l-ammirazzjoni tiegħi għall-ponent. Hemmhekk, speċjal kien l-ewwel darba naħseb li tfajta daqshekk fil-miżin b'mod minn meta speċjal nħoss li maturajt law li bdejt ngħid istjaħ vera. Kien hemm ħafna, ksibna ħafna, però għalfejn nagħmlu dan li nagħmlu għadna ma fimniex u ma nafx hekk qatt nistgħux nifhmuh u forsi inti stajt illum it-tieni biċċa minn dik il-jigsaw puzzle ta' l-2000. No pressure. Stajt? Ġifir tajtielek? Le. ħajkolli fis-sens ta' jista' jkun. Mela. Fis-sens rajt żewġ affarijiet, esperjenzajt żewġ affarijiet waqt li qed inkellmek. Li mani sejna ngħid ħafna bħal mandalet. Għaddi minix kapaċi nivverbalizzon. Ħajkolli mur id-dar probabbli niktab naqra dwarhom qabel ma nkun nista' nartikola x'ħadd isa kien hemm oscillazzjoni f'xi żewġ momenti bejn dak li qed nara u dak li nista' miss għal dak li nista' nipproċessa ma nafx eżatt x'inhu. Li ovvjament għadni kif għatlek sentenza li probabbli ma tagħmel l-ebda fucking sens, imma ħammur id-dar u nipprova nartikola ftit. Tajjeb, għandi xi ħaġa, isma' għandi xi ħaġa li għax waqt li qed titkellem x'inhu l-punt? X'inhu l-punt ta' dan kollu? Ovvjament naħseb li l-bniedem qed jipprova jħossu komdu. U bekk qed dit-teknoloġija kollha ħala biex inkun dejjem iktar komdu, biex dejjem nkun iktar komdu. Imma mbagħad jekk ma tkunx komdu ġewwa u nutli illi qed tipprova tikkompensa b'xi ħaġa illi mhux lasting. Fimtu, sakemm ma tinduna illi ma xejn lasting, imma waqt li ma xejn lasting tista' tagħmel dak kollu tieħu pjaċir b'dak kollu li hawn għax taf illi mhux lasting. U l-iskop li tawni dawn it-tradizzjonijiet huwa li hemm stat ġafina ta' mħabba illi nistgħu immorru lura għalih u nesperjenzawh u niftakru bih dak u l-iskop tal-ħajja. Erġa' l-aħħar biċċa. Illi l-iskop tal-ħajja li niftakru f'dal istat ta' mħabba illi huwa aħna, illi huwa parti minna. U niftakruh konxi imma mhux li jkun ankun għax aħna nesperjenzawh dal-istat jekk qed nieħdu baż bħalissa. Dik hija window ġa dak l-istat. Il-problema tagħna illi aħna rridu narġgħu noħolqu din il-biċċa biex inkomplu nesperjenzaw dan l-istat. Meta huma fl-Amazon għandhom huma jgħiduhom remembrance practice. Inti tqed ma nies li huma perennialment f'dan l-istat? Li qed jippruvaw ikunu l-ħin kollu. Ovvjament u l-lama għalih huwa xi ħadd li huwa f'dak l-istat. Ġifieri huwa l-eċċezzjoni minn niskola li jippruvaw. Jirrajtu nista' il-kwalitajiet tiegħu tant huma ovvji. Ma huwa eċċezzjoni huwa wieħed mill-eluf jekk mhux miljuni ta' nies li jippruvaw jaslu sa dak l-istat. Dalai Lama. Huwa qisu Tyson Fury tal-kuntentizza. Hekk naraħ jena. Imma jagħmilha possibbli, isma' x'huma hekk jgħidu, it-teacher huwa mera tiegħek. Jekk inti taraħ bħala xi ħaġa barra minnek li ma tistax teċivja, isek għandek xef tajjeb isma' men, jien qed insir bħal da xef, da x'għamel da xef. Sera. Jew hemm mekkanik. Fim tajjeb, ma isma'. Kif ħanemulah biex. Le, jiena dan il-potenzjal tiegħi. La dak mekkanik. Mela jien nista' nsir mekkanik.
Ma aħna nkun kif nistgħu nkunu mirja ta' xulxin ta' isma' x'potenzjal għandu l-uman. Irrelevanti tal-pat, imma ta' kif qed inġib ruħi jien, x'hemm ġo fija, x'tib ta' preżenza għandi. Mela, ħansaqsik mistoqsija tal-aħħar kemm dak li taf inti fuq dal-istat ta' kuntentizza perenniali dejjema taħseb li huwa preżenti fid-dinja tal-annimali? U għet insaqsijax, għet insaqsijax għalek għalfej, għax jina nħos li l-annimali għandhom dan is-sens ta' għandhom ħafna inqas ansjetà milli għandna aħna, għal-biċċa l-bira tagħhom hemm uħud minnhom li nara f'ansjetà speċjalment daw li jkunu domestikati. Ikollhom iktar ansjetà minn oħrajn, però b'mod ġenerali l-annimali għandhom inqas ansjetà minnha. M'għandhomx, speċjali ħafna minn daw il-psikożi, minn daw il-problemi psikjatriċi u daw l-issues ma naromx manifesti fl-annimali. Allora nassumi li l-annimali jiexu jisu f'dan il-flow kontinu ta' just being li gives credence to the age-old maxim of ignorance is bliss. Però mbagħad meta nżewweġ daw iż-żewġ affarijiet ma l-idea li il-mewt u l-konoxxenza tagħna li se mmutu għandha tagħti sens il-ħajja u fl-istess ħin ngħid li l-annimali jien ma nasibx li għandhom din il-kuxjenza li tal-mortalità tagħhom they live in the now, the power of now, Eckhart Tolle, power of now. Evidentalment ġibt li moħri naqra scrambled eggs. Bomba, scrambled eggs, nistontu naqa chives jew parsley, naqa milk. Ma x'taħseb fuq Mela, x'naħseb? Ħanejdlek x'inhi il-view ta' l-Amazon people. Fuq u hemm breathwork practice, per eżempju hemm creation story illi annimal peress li huwa parti minn natura. Dan kapaċi il-connection tiegħu mal-organizmu tiegħu hija amazing u jagħmel modi biex l-istress u t-trauma kollha tal-ħajja jaddija għalax qiegħed konnektjat ħafna aktar ma' ġismu il-moħħ tiegħu mhux jaħseb bħalna, da mhux qiegħed ġa thinking mind, da qiegħed ġa ġismu. U jaf x'għandu jagħmel biex jgħaddi dawn it-trawmiet u ma jġorx il-pisijiet kollha tal-ħajja fuq daru, dan għalfej. Id-differenza li l-bniedem huma meqjusin bħala semi-divine. L-uman huwa xi ħaġa divina. Imma wkoll qiegħed isut jimxi fuq edge ta' xafra għax il-bniedem jista' jkun vera konxju tal-ħajja, tal-mowt, tal-madwar. U vera jista' jkun mhux konxju. Allura jagħmel ikun qar minn annimal, l-istat tiegħu huwa ta' qar minn annimal. Għax jaf annimal, per eżempju, jħsib il-familja tiegħu. Jaf bniedem. Ma jħsib il-familja tiegħu. Allora minnu l-aħjar. Imma bħala connection l-annimal qiegħed f'dak l-istat għax huwa parti minn natura u huwa da stat naturali illi kollha għandna ġafina. Il-problema li annimal mhux konxju tiegħu, mhux konxju ta' interconnectedness u bniedem jista' jkun konxju u jew jista' jkun veru mhux konxju. Illi tagħmlu finqas minn annimal. Vraħna l-potenzjal li nkunu jew aqwa minn annimal jew inqas minn annimal. Iktar konxi. Niġu iktar konxi mhux għax aqwax, pereżempju għall-Amazonian people għax huma iktar konxi fil-Kero tradition huma jqisuhom bħala iktar nies li eqreb tax-xemx. Għalax ix-xemx il-kuxjenza tagħhom tara fil-li huma parti minn kollox. Għax huma parti minn kollox għandhom responsabilità kbira. Mhux għax jagħmlu aħjar,
Mela, għax jena parti minna anzi, jena steward, jena inqas minnek. Dik kienet il-view tagħhom. Mela, bro. Alright, ma, ħanafa għallum għax. Hemm ħafna poezija men f'dak li tajt. Anke, ma nafx, anke forsi mhux ħaġa li prova, imma nitkellem ma' ħafna nies li kellhom esperjenza, mhux ħafna ma tkellem ma' uħud nies li tkellmu fuq esperjenzi kellhom tat-tip tiegħek. Ma nafx għax jiena u qed nimmatura f'dan il-konverzazzjonijiet jista' jkun ukoll, speċi naqra iktar orjentat. Però qed iġġalni nosserva ċertu dimensjonijiet tal-eżistenza li għasin li tista' tiddeskrivihom biss bil-poezija naħseb jew fl-immaġinazzjoni tiegħek jew għadni minix lingwistikament biżejjed kapaċi biex nartikola dak li qed nieħu minn il-konverzazzjoni qed nħossni vera frustrat bħalissa. Imma, grazzi ħafna. Nittama il-mistoqsijiet kienu ġenwinissimi il-mistoqsijiet tiegħi, ma nafx kif x'dirlek mill-esperjenza. Jien hekk irċevejthom bħala isma' men. Din il-mistoqsija tiegħi għandek risposta għalija jew x'taħseb? Full stop. Grazzi ħafna tal-impen tiegħek f'din it-taħdida. Fakkar lil min qed naqa. Tajjebek, sew. Mela, patreon.com/John Mallia għal min jixtieq ikun part minn il-komunità, min jixtieq tina s-support tiegħu qegħdin Patreons bħalissa. Min jixtieq jagħti s-support sabiex dan il-proġett ikompli jsir biex jista' jkollna taħdidiet bħalma kellna ma' Elton illum li mhumiex taħdidiet li tista' ssib naħseb ħafna bnadi oħra żgur mhux fixtutna. 1571 kuljum tilgħin istra bomba. Illum x'qabża kien hemm għalfej. Għandek idea? Fajna xi ħaġa fuq il-Patreon illum ġdida. Insomma, apparti minn hekk, grazzi immensament tal-appoġġ li qed ittuna biex dan huwa vera proċess kemm eċitanti, kemm li tfa' ħafna responsabilità fuqna, aħna ħossuna ħafna responsabbli għal dak li nagħmlu. Nittamaw li nkomplu ntukom servizz tajjeb u li qed issibu valur fix-xogħol li qed nagħmlu jiena ħbib tiegħi il-komunità li hija ħafna tagħtina ħafna u ħafna mill-arfin li għanna l-lum il-ġurnata, ħafna anka mill-mistoqsijiet li eventualment isiburuhom fuq il-podcast kunu permessa taħdid li kolli mal-Patreons li hija r-ruħ tal-komunità u anka grazzi għal-mistiedna bħalek, bro, li tiġu għawek. Tqattaw 3 sigħat, kważi 4 sigħat, miej, u tiftħu qalbkom u naf li hija esperjenza impenjattiva. Kultant taf ukoll tkun waħda tpoġġi bil-qiegħda, kamera, żnies ħarsu lejk biex taf tkun naqa' ta' esperjenza intimidanti, imma offrejt ħafna illum. U nirringrazzjak. Grazzi lilkom. Saħħa, guys, il-li tajjeb, patreon.com/ Sean Mallia. Il-podcast ta' Sean. Mela, tlaqna?